nilqakom għal-programm ieħor il-Politico. Lejla ġew l-istudio miegħi nilqa' s-sindku ta' Ħażebbuġ Steve Zammit Lupi, nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna. Grazzi ħafna lilek, Melkim. Mela, ħanaddu ovvjament numru ta' domandi u niddiskutu suġġetti varji. Mela, tgħidilna xi ħaġa fuq hekk qabel nibdew. Jiena Steve Zammit Lupi minn Ħażebbuġ għandi 29 sena. Illum nokkupa l-kariga ta' sindku tal-Kunsill Lokali ta' Ħażebbuġ. Inħobb ħafna l-ambjent, speċjalment l-asafar. Inħobb ukoll il-rota. Naħseb nilħu nitkellmu naqra fuqha wkoll, però anke ġrajiet kurrenti, politika u anke naqra futbol meta jkolli ċans. Inħobb inżomm li nifsi attiv dejjem nivvinta xi ħaġa x'nagħmel, issa l-kunsill sintendi jħoddli ħafna mill-ħin liberu tiegħi. Gradwat l-Università ta' Malta fil-European Studies. Naħseb dak kollox l-iktar affarijiet importanti, sa naraw xi joħroġ waqt il-podata. Mela, inti tista' tgħid li għalija ħanejt mhux għalija biss tirrappreżenta kważi miraklu fil-politika Maltija għax inti sindku indipendenti u Malta nafu kif taħdem isek jew nazzjonalisti jew Labour isu biex ikun hemm xi ħaġa differenti. Tkun wisq diffiċli, però inti nexxilek tagħmilha u għadek relattivament żgħir. Ija. Fleta. Kif għalfejn taħseb in-nies baqgħu jagħtuk fiduċja lilek? Fem jiena dejjem għext trabbejt u għext Ħażebbuġ prattikament. Għandi anke il-familja għandhom l-eruq ġol-lokalità wkoll. Jiena bniedem attiv u dejjem kont involut fil-komunità meta kont żgħir kont abbati, kont imur ħafna l-mużew, dejjem indur ma' sħabi bir-rota fil-raħal u fil-kampanja madwar Ħażebbuġ. Jiena xogħli wkoll għax ma semmejtix qabel naħdem fis-settur tal-medja bħala self-employed fil-videografija. Allura anke bħala fil-ħin liberu tiegħi kont nieħu filmati tal-festi u ta' personaġġi fil-lokalità u affarijiet ta' dan it-tip. Jiġifieri bħala isem kont in-nies kienu jafu min jien. U kont nuri interess, ġifieri Ħażebbuġ inħobbu ħafna. U minn ta' żgħira kienet dejjem tinteressani il-politika. Infatti meta kont ħalt il-Junior College qabel l-Università kont ukoll involut fil-laqda SDM fejn mbagħad eventwalment kont ħriġ tal-Kunsill ta' Junior College dak iż-żmien qed nitkellmu 12-13 sen ilu. Kienu għadhom akkaniti ħafna dak iż-żmien l-SDM u l-Pals il-ġiex għaqdiet ewlenin il-Junior College u l-Università tista' tgħid dejjem batti-bettiki bejniethom u kont ħriġt għall-Kunsill u niftakar dak iż-żmien kont ġejt elett bi-3 voti fil-Kunsill wara 5 snin jiddominaw il-Pals. Kien irnexxielni nitla' f'kunsill imħallat fejn l-SDM kienu jabħu maġġoranza ta' 4 siġġijiet. Taħt nitkellmu lura 2012. Però dik kienet isa l-ewwel toma tiegħi nsejħula ta' politika fuq livell ta' kulleġġ, però konna organizzati ħafna. Ġifieri b'kampanja elettorali, b'manifest. Ġifieri l-istess strutturi li nimmaġna l-partiti jaħdmu bihom biex jikkomunikaw u jtellaw in-nies jivvotaw, eċċetera. Però kont tallimt ħafna minn dak il-proċess. U wara s-sena l-Junior College fil-Kunsill u mbagħad eventwalment ħalt l-Università u hemmhekk għamilt sentejn fil-Kunsill tal-Istudenti tal-Università. U tista' tgħid prattikament l-esperjenza tiegħi kemm fil-Junior College dawk is-sentejn il-Junior College u anke dawk it-3 snin tal-Università dejjem kont attiv f'xi kunsill tal-istudenti. Dejjem naraw x'se nivvintaw, inizjattivi, attivitajiet, proġetti, problemi li jinqalgħu nitkellmu fuq ġrajiet kurrenti. Konna nieħdu ħafna bis-serjetà, llum inbidlet ħafna, però għal dak iż-żmien bil-ġen kollu li konna nivvintaw konna nieħdu ħafna bis-serjetà. U mbagħad jiena qed kont jisni għalla volja mhux fuq livell nazzjonali, xorta kien jidħol element ta' partiġjaniżmu. Fl-eruq tagħhom fl-antik dejjem kien hemm dak l-assoċjazzjoni l-SDM u l-Pals li tnejn huma involuti fil-partiti sewwa,
Ġifieri dik l-idea ta' aħna huma u jew tivvota l-Pals jew l-SDM kienet hemm isa tirrefletti ħafna sitwazzjoni fil-pajjiż speċi. U jien personalment jisni waqt li kont involut ħafna fija dak il-ħafna partiġjanizmu jew għax kont bdejt nikber. Jew bl-esperjenzi li ltqajt magħhom jisni bdejt nibret minnha. U mbagħad qed speċi issa wara l-Kunsill tal-Università nieħu break, ma rrid ninvolvi ruħi f'xejn, nifoka naqa' fuq xogħli għax biex noqgħod ninvolvi ruħi fil-Kunsill tal-istudenti ma kienx tiġi mingħajr sagrifiċċji personali, ġifieri kelli sħabi studenti jmorru l-Erasmus u jsiefu jew bdew xi xogħol u jien kien ikolli l-irbit mal-Kunsill ħafna mill-ħin liberu tiegħi kont inqattaw fil-Kunsill. U mbagħad niftakar kienet ġejja l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali tal-2019. Dak iż-żmien kelli 23 sena. U bdejt nerden ngħid noħroġ għall-Kunsill, ħażebbux kien jinteressani ħafna speċi fejn qed ngħix. Amma ta' twiled. Naf li kien hemm diversi nuqqasijiet jew iktar minn hekk fejn hemmen stajt nikkontribwixxi biex nagħmel bidla fil-pożittiv bl-idejat u bl-inizjattivi tiegħi speċi u qed tgħid noħroġ. U mbagħad wara naqra snis tkellimt mal-kuġini u ma' xi nies li huma close miegħi u ħażebbux. Qed speċi isma' jekk jien ħanagħmel dal-pass ħanoħroġ bħala kandidat indipendenti. Sa dak iż-żmien qed ngħidu f'2019 tista' tgħid prattikament din l-idea li toħroġ indipendenti u titla' huwa prattikament tabu. Mhux hekk. Però jiena qed speċi isma' jien jekk ma nitlax, jien m'għandi xejn nitlef għax Mhux hekk. nibqa' kif jien għandi x'nagħmel, għadni żagħżugħ, għadni ndieħel fid-dinja tax-xogħol u kollox. Jiġifieri ma nitlef xejn. U niftakar kont ħriġt tfajt il-nomina siegħa qabel ma kienet ħatala il-tieqa tan-nomini. Għax jiena jisni bdejt nibża jew bdejt naħseb speċi jekk ħanħabbara qabel ma nafx jivvintaw il-partiti xi ħaġa fuq hekk. biex speċi ifixklu. U tfajta fl-aħħar ftit, ġifieri prattikament kull ma għamilt kampanja ta' 4 ġimgħat. In-nomina tiegħi kienet intoġbot ħafna miż-żebbuġin. U kont lajt fuq l-ewwel count, ġifieri l-kwota kienet ta' 750 xi ħaġa hekk. U jiena kont ġibt 941. Ġifieri prattikament tlajt mal-ewwel u kandidati tal-partiti telgħu bil-wirt tiegħi. Mhux hekk. U għamilt 5 snin kunsilli. Kont naħdem ħafna mix-xogħol tiegħi kont fdat bid-dekasteru tal-ambjent u tal-indafa ġifieri dejjem għaddej u daw iġix temi hemm xogħol ma jispiċċa qatt. U bqajt ninvolvi ruħi b'dak il-mod. Ġifieri l-idea ta' indipendenti intoġbot ħafna, intlaqat ħafna mill-komunità f'Ħażebbuġ, ma kienx l-ewwel darba għax it-sejju tiegħi Godfrey Farrugia nsellimlu minnaw it-tabib kienu ukoll l-ewwel sindku ta' Ħażebbuġ lura fid-disejnijiet kienu wkoll ġie elett bħala kandidat indipendenti. Jiġifieri l-idea ta' rappreżentanza indipendenti ġewwa Ħażebbuġ ma kienx xi ħaġa ġdida. Jiġifieri forsi fuq livell nazzjonali deret speċi ta' miraklu kif qed inti, però Ħażebbuġin kienet diġà bdiet titraw hemm dil-kultura ta' indipendenza fil-Kunsill li jiena nemmen hija ħaġa tajba u n-nies apprezzaw speċi x-xogħol li għamilt dawn il-5 snin għax meta rġajt ħabbart li ħanoħroġ mhux talli żammejt il-voti li kelli ma rnexxieli nittrippjhom ġifieri ġibt 2401 li kienet xi ħaġa inkredibbli. Kont nemmen li mmur tajjeb ma qatt ma mmint li stajt inġib dak l-ammont ta' voti. Ġifieri rnexxieli nżomm li kelli u ħaġa sabiħa wkoll jekk tara il-wirt kif ħadem tinduna li anke bħala kif ġejna bħala siġġijiet il-voti l-appoġġ kien min nies li tradizzjonalment jivvotaw iż-żewġ partiti. Ġifieri ma tistax tgħid li kien appoġġ ħadd minn ta' wieħed u mhux minn tal-ieħor. Ġifieri l-appoġġ kien mifrux u n-nies kienu għaċċana xi ħaġa differenti. Sintendi dik il-fiduċja rrid inwadda lura ħafna xogħol, ġifieri mhux billi tgħid kemm ġibt voti, il-responsabbiltà hija kbira. In-nies jippretendu ħafna, in-nies mixtieqa xi ħaġa ta' standard iktar għoli tista' tgħid
U sintendi issa minix waħdi ġifi għandi ommi ħarġet kandidata indipendenti wkoll għax aħna konna tim ta' 3. Konna jiena, ommi li hija wkoll tabiba u jafu għan-nies f'Ħażebbuġ ukoll, jafu minni, u kien ħareġ ħabib tiegħi żagħżugħ ukoll Joel Kirkop, ġifieri aħna konna tim ta' 3. U konna tim ta' 3 għax aħna nafu li s-sistema elettorali ta' Malta biex jiena jkolli ċans nilħaq sindku, kont naf li jekk noħroġ waħdi kif għamilt l-ewwel darba fl-2019, ma kienx ikun biżżejjed biex jien nitla' sindku. Ġifieri stajt nġib ħafna voti, però finalment biex titla' sindku is-siġġijiet jgħoddu, mhux il-voti waħedhom. Mhux hekk. Għaw ftit nies f'Malta għadhom ma jifhmuwiex dis-sistema. Inti irrelevanti jekk iġġib 1000 jew 3000 vot, il-kandidat li ġib l-iktar voti mill-partit li għandu l-iktar siġġijiet ħajmexxi kunsill, anke jekk ġab nofs il-voti tiegħek, jekk għandhom il-partit minnhom għandu maġġoranza, dik li tot. Allura jiena kont naf li isma' jekk jien nitla' sindku irridu nkunu tim. Titlajnuna fil-wirt. U ħarġet ommi u dażżagħżugħ Joel u s-sistema tal-wirt ħadmet perfetta għax wara li tlajt jiena ommi li kienet ġabet 90 vot ħadet 1000 vot minn tiegħi mill-wirt u telat sparata fit-tieni count. U hekk tellajna ġis siġġijiet, u sintendi t-tieni siġġu kellu jiġi minn xi mkien, jiġifieri il-ġiex partiti iż-żewġ naħat kienu eleġġew siġġu inqas u b'dak il-mod stajt immexxi jien għax ħadd ma kellu maġġoranza. Issa din hawn il-lum għandi appoġġ minn kulħadd, ġifieri kuntent ħafna bit-tim li hemm. Ġifieri il-kandidati eletti f'isem il-ġiex partiti irrikonoxxu il-riżultat, jien nirrikonoxxi lilhom fil-ħidma tiegħi bħala sindku u dejjem ngħidhom jekk tridu taħdmu jiena ħaninvolvikom jekk dak li ħanagħmlu huwa l-ġej tal-Ħażebbuġ finalment dak li jgħod, jiġifieri l-residenti ma jgħodux jagħtu każ għax blu jew għax aħmar daw kollha huma ħmerijiet partiġjani li iktar ma jgħaddi żmien iktar qegħdin jinqatgħu. Jiġifieri nħarsu l-qudiem irridu u hekk qed nipprova nagħmel. Rosat jalla jkun hemm iktar konsil li bħalkom li taħdmu flimkien. Ftit ilu inti ngħatajt premju mill-era ta' Special Recognition Award. X'ikun dal-award u xi wassal biex persuna tkun tista' tieħdu? Jien ma kontx naf bih, imma bażikament l-era l-awtorità tal-ambjent kienu bdew ċerimonja fejn jirrikonoxxu persuni li fil-fehma tagħhom qegħdin jagħmlu ġid fil-qasam tal-ambjent ġew il-pajjiż. Infatti huma kienu jsemmu Buon Amico Award li dak kien xi persuna li ħafna snin ilu kien jistudja fuq l-ambjent Malti. Jekk kont fimt sew. Xi qasbis kont naf minnu. U għamlu xi award issa speċi ta' rikonoxximent speċjali u l-Buon Amico kien ħadu l-professur Alan Dejdun, nsellimlu minn hawn li x-xogħol li għamel fil-qasam marittimu fejn jidħol ambjent. U jiena ngħatajt ir-rikonoxximent ta' x-xogħol li nagħmel fl-ambjent u anke l-inizjattivi ambjentali li nwettaq speċi fil-pożizzjoni tiegħi fil-kunsill. Ġifieri dik kienet bażikament jien minix xi wieħed li nħobb ħafna ċeremonji, imma jekk minna tista' toħroġ xi ħaġa taġi ta' kuxjenza. Biex oħrajn ukoll jitħajru. Infatti kien hemm ċerimonja il-Kastell tal-Verdala għax kienet taħt il-patrimonju tal-President ta' Malta u anke waqt kelli fejn nagħmel diskors żgħir. Ġifieri quddiem il-kbarat tal-era u l-Ministru tal-Ambjent. Irringrazzjajthom ta' xogħolhom speċi, imma b'mod diplomatiku għedtilhom ovvjament li fejn jidħol il-qasam ambjentali fil-pajjiż għad fadal ħafna xogħol. Xi jsir xi tranġa ġifieri. Jekk kien ngħatajt dak il-rikonoxximent għax fil-fehma tagħhom ma niddejjaqx nitkellem speċi ħadd l-opportunità u nitkellem dak il-ħin speċi u dak li nħoss għandi ngħidu. Dejjem iżomm ċertu diplomazija mhux hekk ekkobla. Però importanti li fejn il-ħażin nitkellmu jibqa' kollox kif inhu ma jitjieb xejn. Mela, timmaġinak inti xi darba tkun Ministru tal-Ambjent ta' Malta u kieku x'affarijiet tibda timplementa biex ikun ovvjament ambjent
Aħjar għal kulħadd. Diffiċli irrid nara speċi għax ovvjament jien qiegħed sindku indipendenti ġifi biex tkun Ministru tal-Ambjent. Partit Jew bil-fors. trid tisieb ma' partit għax ma nafx tista' toħroġ bħala kandidat indipendenti u apparti li huwa diffiċli titla' għal voli qatt ma tista' tgħid xiġri, Mhux jekk. hemm ċans li tkun Ministru tal-Ambjent naħseb hija tkun żgħira għax nimmaġna jkun Ikollhom ikun in-nies tagħhom, kandidat tan-nies tagħhom. Jiġifieri dik ma nafx. Però kieku għada nqumu ngħid jiena Ministru tal-Ambjent, naħseb hemm ħafna Għandek xogħol lista sħiħa. li nistgħu naħdmu fuqu, però jekk kelli insemmi xi affarijiet żgħar naħseb nifoka ħafna fuq it-telfa tal-biodiversità. Ġifi anke f'pajjiżna għal volja aħna pajjiż żgħir ħafna għandna diversità sabiħa ta' pjanti u fjuri u insetti u għasafar li jżuruna u anke minkejja li aħna żgħar għandna diversi tipi ta' ambjent naturali bħal meta ngħidu imsaġar tal-buskett, is-siġar, però għandna x-xari li ħafna nies speċi jaħsbu art moħħli. Fil-verità jekk tagħti ħarsa fil-viċin tinduna kemm huwa art riċ sinjur fil-biodiversità. Ġifieri għandna ħafna tipi ta' ambjent differenti. U naħseb jixxa iktar importanza anke meta nitkellmu dwar l-infurzar għaw ħafna abbuż fuq crimes ambjentali u jiddispjaċini ngħid infurzar għala volja tjib ftit li xejn kważi tista' tgħid li ma jlaħqux mal-abbużi li hawn. Ministru tal-Ambjent kieku ħaġa li nagħmel eżempju ninvesti fil-mixtla tas-siġar nazzjonali li għandna f'Taqali. Il-mixtla tagħna hija waħda żgħira ħafna. Ftit hawn nies infatti li jafu li għandna mixtla tas-siġar f'Taqali, ġifieri f'dil-mixtla hemm impjegati tal-Gvern fil-Ministeru tal-Ambjent li xogħolhom huwa jiġbru żerriegħa ta' speċi ta' siġar u arbuxelli indiġeni Maltin. Sintendi dawk iż-żerriegħa jkunu stok lokali ġifieri l-ġenetika tagħhom hija tiflaħ għall-klima u n-nixfa ta' Malta. Jiġbru daw iż-żerriegħa jew metodi oħrajn kif ikabru daw is-siġar u l-pjanti blan li sintendi dak li jkabru jerġgħu jitħawwel f'proġetti ta' forestazzjoni madwar Malta u Għawdex u Kremuna. Però dil-mixtla hija żgħira ħafna għax it-tendenza dejjem kienet, speċjalment fis-snin riċenti, li jekk aħna rridu s-siġar naqbdu nimportaw minn barra, illum ħafna nies li jimportaw siġar minn pajjiżi madwarna, daw is-siġar jiġibuhom kbar, sintendi ma jkunux żgħar, però jiswew ħafna flus ukoll. Allura speċi dejjem il-flus qegħdin joħorġu barra jintefqu biex jiġibu siġar lesti. Meta kieku b'naqra ħsieb nistgħu nkabru s-siġar tagħna. Jitkabru ta' siġar però l-kwantità tanti żgħira hekk il-Ministru jgħid isma' nħawwel proġett ta' siġar Kremuna prattikament tieħu ħafna mill-istok li hemm, jiġifieri ma jlaħqux ma li hemm. U naħseb ħaġa oħra li nagħmel ninvesti ħafna fuq il-ħażna tal-ilma għax f'Malta kif nafu l-ilma huwa nieqes, huwa riżors skars ħafna li ma nieħdux ħsiebu biżżejjed, ġifieri l-istess kollox katina għajnuk li tgħid ħatħawwel is-siġar jekk m'għandekx l-ilma minn fejn ħassaqi. Ġifieri ħaġa torbot moħħa, jekk m'għandekx l-ilma, m'għandekx ħażna sostenibbli ta' ilma, aħjar ma tħawwel xejn. Għax jew ħajmutu, jew ħadd iddependi fuq l-ilma tal-impjant li iktar ma jgħaddi żmien dejjem qed isir mielaħ jew ma jlaħħaqx mal-domanda għax kulħadd jitella l-ilma minn ġol boreholes għal diversi raġunijiet u użi. Jiġifieri jiena dejjem nipprova dak li nagħmel ikun sostenibbli. Jekk dak li qed tagħmel ma jistax jiġi mġedded b'mod li ma taħlix il-riżorsi naturali biex tagħmel dak li qed twettaq, dak li jkun ma jkunx sostenibbli. U anke s-siġar li semmejt inti meta nġibu minn barra ovvjament jista' jkun hemm ċertu mart. Ukoll mela, ċertu mart hemm minnhom jaf imutu għax ma jkunux adattati għall-klima tagħna jew idumu iktar biex jaqbdu, jiġifieri hemm diversi fatturi. Ma nafx x'jiġi f'ġo moħħi fuq ambjent, ħafna edukazzjoni wkoll importanti.
Pero l-infurzar ġifieri mill-paroli rridu ngħaddu għal-fatti naħseb illum fl-2025 l-abbuż qatt mi ġustifikata jew skuża li ma kontx taf. Ġifieri min irid iħammeġ jew jabbuża Għax irid kważi. weħħel il-multi. Għax il-Malti meta tmisslu l-but jitgħallem. Tgħallem. Dik hija Fil-fatt jien koħan saqsik id-domanda li jmiss taħseb li fl-aħħar mill-aħħar għalkemm ikun hemm il-liġijiet u kollox. Però l-poplu irid jitgħallem ukoll ikun responsabbli u għax inti ovvjament sentku. Prattikament illum hekk trid tarmi friċċ, iċċempel il-Kunsill jiġi jiġbru wara il-bib tad-dar. Però xort għadna naraw żibel jintrema barra u ġieli jkun balk. Voldi li taħseb li b'xi mod il-poplu rridu intuħdi responsabilta. Kifett inti ħallasom bad ma jridx. Jien mill-esperjenza tiegħi kemm meta kont kunsiljers anke bħala sindku. F'Ħażebbuġ jien nara li kien hemm ċertu progress. Ġifieri niftakar meta kont ilħaqt u kont niltaqa' ma' sitwazzjonijiet ta' ħmieġ u ta' abbuż ta' rimi ta' skart barra. Jekk inqabbel 6 snin ilu llum ngħid għamilna progress kbir. U trid iżomm f'moħħok ukoll li il-maġġoranza tan-nies jikkoperaw. Jiġifieri huwa l-abbuż tal-ftit li jidher, ġifieri jekk għandek 10 min nies ġo triq u wieħed ħareġlek l-iskart fil-ħin li mhux suppost, ta' dak il-wieħed ħajjidher mhux tad-disa li ħarġu fil-ħin. Jiġifieri xi kultant sfortunatament għax dejjem hekk jiġri il-ħażin tal-ftit ħajjidher iktar mit-tajjeb tal-ħafna. Jiġifieri naħseb għamilna progress li ovvjament huwa frustranti li inti taf fejn hemm postijiet fejn għadu jsir ċertu abbuż u qisu daw il-ftit individwi li fadal qisu ħadd ma jista' lihom b'xejn ma jinqabdu. Għaddejjin kollox. Jiġifieri xi kultant tibda tgħid kif maħniex għar. Għax inti semmejt eżempju friġġ, jien fil-verità jekk jiena ninżel il-wied issa u narmi friġġ barra sakemm xi ħadd mhux ħajaqbadni fil-fatt uffiċjal li tkun vera beżżur biex jaqbdek xi ħadd. Dak ħin. Jekk jarak xi ħadd ieħor biex inti teħel dar ikun lest jitla' jixed kontrik il-qorti. Li fil-probabilità dak li jkun jgħidlek mhux ħanoqgħod nidħol f'dan l-inkwiet u ħela ta' ħin. Jiġifieri min irid jabbuża jista' jabbuża għax infurzar kif għandu jsir m'hawnx. Qed tifhem? Però għall-grazzja tal-Alla wkoll jekk ngħidlek eżempju Ħażebbuġ hemm dawrin bil-widin. Daw ix-xeni ta' ħafna rimi ta' skart goff. Naqsu. Tista' tgħid prattikament spiċċaw. Ġifieri eżempju fil-wied prinċipali ta' Ħażebbuġ ta' wied irda, wied magħruf ħafna bejn Ħażebbuġ Siġġier u Ħalqormi. Kienet xena komuni ħafna li tinżel u tara ffiġiż u ħadit u da skart goff kulħadd nieżel jarmi. Illum investejna f'kamera fid-daħla tal-wied għax trejqa waħda hemm biex tidħol u toħroġ, ġifieri min jidħol jarmi u joħroġ mill-istess post irid jgħaddi. U tista' tgħid kienet isa ċavetta biex insolvu dil-problema. Ġifieri b'naqra sforz improvement jista' jsir, però sintendi l-poplu jrid jikkoopera, irid jifhem għalfejn dak l-abbuż huwa ħażin. Ħażin mhux hekk. Mhux billi jekk inti bniedem rema barra biex il-kunsill fil-każ tagħna jnaddaf għax ħafna drabi rridu nnatfu aħna ma jkollna għajnuna ta' ħadd biex taqla gaffa jew taqla skip. Daw qed nitkellmu fuq mijiet jekk mhux eluf ta' euro. Mala. Hekk illum hekk. Il-budget tal-kunsill mhuwiex bi blaqiħ, jiġri dawk il-flus għandna fejn nonfquhom. Finalment meta xi ħadd jabbuża iċ-ċittadin komuni li ħallas 16 xahar taħallas. Jiġri m'hawn xejn b'xejn. Ekku. Issa hemm problema kbira, forsi naħseb waħda mill-ikbar problemi law fil-pajjiż huwa l-imbierek traffiku. Kulħadd igerger il-verità biex tuża l-karozza ġieli tuħusijat minn post tal-ieħor. X'inċentivi però realistiċi tipproponi biex forsi n-nies jibdew naqsu mill-użu tal-karozza. Għax vera nies ngħiduhom tużawx il-karozza, imma mbagħad għandek tal-linja l-ħinijiet problema jew mimlijin. X'nista' jista' jsir? Inti qabel staqsejtni kieku jien Ministru tal-Ambjent x'nagħmel. Ħanejlek x'nagħmel kieku jien Ministru tat-Trasport. Jiena għandi 29 sena u karozza ma għandix. Ġifieri jiena meta għalaqt 18 kont ħamur għal-liċenzja tal-karozza kif jagħmel prattikament kulħadd. U mbagħad mort għal-liċenzja tal-mutur, ġifieri ta' 19 kelli l-ewwel scooter tiegħi 125
biex nuża għal kuljum, mbagħad eventwalment mort għal-liċenzja tal-karozza u kont qed nikkonsidra nixtri karozza u qed mbagħad qed speċi jiena hija ġa moqdi bi-scooter. Jien karozza dik id-dipendenza fuq vettura jien speċi x'nambija jekk jien diġà ninqeda bi-scooter biex immur l-università u għall-qadija ta' kuljum. U bqajt ħadd deċiżjoni l-karozza ma nixtrix. Ovvjament tixtri karozza tirrikjedi ċertu investiment finanzjarju. Da mhux u running cost tagħha Il-running cost huwa kbir, id-depreciation tiegħu huwa kbir ukoll, ġifieri da ħajiswik ħafna flus. L-ar investiment ħajdik kważi jkun. Tista' titfaħħa. Minna ħata flus. U minn dakinhar ġifieri meta kelli 19 sal-lum ġifieri għaddew 10 snin. Bqajt qatt ma xtrajt karozza, meta għandi bżonn nuża il-karozza Tommy, però qegħdin nitkellmu fuq drabi vera rari, forsi 20 darba fis-sena, nkun ħanġor xi ħaġa. U wkoll meta jiġri jekk nisħet is-sija u mument li noħroġ bil-karozza x'veru ta' bil-fors. Imma tista' prattikament tgħid għal drajt ngħix mingħajrha. Ġifieri għandi il-motur, nuża l-rota, ġifieri meta kont immur junior college, l-imsida ma ħażebbuġ. Fi-bidu kont ninżel tal-linja. Jien kont nuża tal-linja kuljum xi 8 darbit naqbad 8 karozzi kuljum, ġifieri għandi idea kif taħdem tal-linja. U mbagħad bdejt nuża l-rota, ġifieri l-junior college ninżel bir-rota, l-università għamilt 4 snin tila u ninżel bir-rota. Il-karozza ftit li xejn nuża, u llum ukoll meta jkolli ċertu ħruġ ma niddejjaqx nibbukja jew xi Bolt jew xi taxi u ninqeda wkoll. Ġifieri meta għandi bżonn nuża l-karozza għal xi attività formali fejn ngħid aħjar immur karozza milli bir-rota jew bil-mutur. Għandi dik l-option dik l-għażla u nagħmel użu minnha. U tiġini werted ukoll. Jiena naħseb l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu bħala pajjiż nirrikonoxxu li aħna pajjiż żgħir. Jiġifieri aħna meta jiġi turist minn barra minn Malta jiġi Malta u ninżel bl-ajruplan u jara dak il-bini kollu u dak jaħsbu belt wieħed. Infatti Malta bħala pajjiż huwa d-daqs ta' Londra, jew Amsterdam, jew Milan, jew Ruma. Ġifieri qegħdin nitkellmu dwar pajjiż li finalment huwa belt ta' 500,000 ruħ. Jiġifieri nieqfu naħsbu li meta ħirġin bil-karozza l-qadja u minn ħażebbuġ ħaħanu l-eżempju tiegħi nieżel ħal-qormi, minix qed naqsam. Mhux hekk. Fimt fuq l-awtostrada minn hawn għalhem għandi sigħat. Issa li ġara tant hawn karozzi għax mill-indipendenza law dejjem drajna nippjanaw it-toroq u l-infrastruttura tat-trasport fil-pajjiż fejn żammejna dejjem il-karozza fiċ-ċentru ta' kollox u waqafna nkejlu d-distanzi bħala distanzi. Imma kemm ħin innagħmlu jew mweħlin fit-traffic jew infittxu l-parking. Jiġifieri jiena naf minn ħażebbuġ għal ħal-qormi bil-rota għandhom 5 minuti biex nasal, għax fil-verità daqshekk indum 5 minuti. Jekk immur bil-karozza, ngħid għandi nofsija. 5 minuti kontra nofsija. Fil-verità bogħod kemm hemm bħala distanza, mhux kilometru hemm. Tista' timxija. Tista' timxija. Ukoll. Imma ħadd ma jgħid ħażebbuġ għal ħal-qormi għandi kilometru, ngħid għandi nofsija bil-karozza nilħaq immur ħalli nasal fil-ħin. Jew wasalt kwarta tard tax ma sibx fejn nipparkja. Jiġifieri għandna l-idea ta' distanzi ġew eliminati mill-moħħ il-Malti. Nitkellmu fuq traffiku u kemm inqattaw ħin dak it-traffiku. Sekk inti tara l-istatistika tat-Trasport Malta meta kienu għamlu l-istrateġija tat-Trasport Nazzjonali, il-Master Plan jidher li skadi dis-sena. ċoħe kien hemm targets għal 2025 u għal 2050. U jgħidlek l-average commute f'Malta huwa 5 kilometri. 5 kilometri, ġifieri il-Malti tipiku li jqum filgħodu mill-post fejn jgħix biex imur il-post tax-xogħol għandu distanza ta' 5 kilometri. Issa tgħidli m'hawnx min joqgħod il-Melliħa jew Birzebbuġa ngħidlek iwa, u qed jgħidlek l-average. U l-maġġoranza ta' Maltin fil-verità jgħixu fiċ-ċentru ta' Malta. Ġifieri jekk inti tpinġi ċirklu ta' 5 kilometri u titfaħħam il-belt u toħroġ dawra ta' sa fejn tasal, kważi tolqot li ħula kollha lokalitajiet kollha fiċ-ċentru ta' Malta. Jiġifieri jiena nemmen li eżempju mill-esperjenza tiegħi ngħixha ta' kuljum. Il-rota hija parti mis-soluzzjoni biex issolvi t-traffiku. U dal-pajjiż fl-aħħar 10 snin ara kemm intqal paroli fuq l-użu tal-roti. Prattikament ma milna assolutament xejn. Jekk bdejna toroq ġodda
il-roti qasbis ikkonsidrajnihom. Jekk qed nibnu toroq ġodda ma konsidrajniex fej wieħed irid jipparkja l-rota x'inhu li inti tgħid bniedem imur bil-rota u mbagħad m'għandux fejn jipparkja. Jekk jiena ngħidlek eżempju l-Belt Valletta qasem bicycle rack wieħed fejn torbot rota. Ma tibqax imbellaħ tgħid li l-Belt Kapitali kif jista' jkun m'hemmx fejn torbot rota. U qed nippretendu ċittadini imur ix-xogħol jew xi qaddi għall-belt bir-rota. Dan isek tgħid bniedem irid immur x'imkien bil-karozza, jekk m'hemmx fejn titfal karozza, inti għad tgħid mhux ħammur bil-karozza, allura l-istess loġika tapplika wkoll għal-roti. Jekk inti tara x'isir ġol bliet eżempju fl-Olanda, però mhux fl-Olanda biss, għax prattikament il-bliet fl-Ewropa kollha qed jieħdu dan l-approach fejn il-rota tipoġġuha fiċ-ċentru tal-ippjanar. Tgħid li mhux ħajkun hemm karozzi, ngħidlek le għax anke jekk tmur Amsterdam, mimlija karozzi, l-Olandiżi jsuqu karozzi bħal-nies fil-bqija tad-dinja. Id-differenza hi li daw ma jiddependux fuq il-karozza jekk iridu jmorru xogħol jew xi qadja, il-karozza hija option, imma mhix l-uniku option ippreżentata lill-poplu, jiġifieri jiena nista' ngħid illum nisma' għandi qadja nista' mmur bir-rota. Għada nista' mmur b'tal-linja u l-ġurnata ta' wara għandi qadja aktar il-bot jew iktar whatever u mmur bil-karozza. Il-mument li l-Malti għandu option bis-serjetà li jista' jagħżel, it-traffiku jisparixxi minn dal-pajjiż. Jekk aħna nħarsu lejn modelli ngħidu għandna modal shift, għax huma hekk jisejħula modal shift, jiġifieri eżempju tieħu mitruħ, minn mitruħ sejrin għax-xogħol. Kemm hemm minnhom bħala percentaġġ ħajmorru bir-rota, int qatt minn ħajkollok 100. Mhux jekk impossibbli. Kif qatt minn ħajkollok 100 jużaw il-karozza. Però bħalissa Malta hija għolja ħafna l-percentaġġ minn mitruħ li mmorru bil-karozza, ma nafx kemm hi. Però jidher li għadha bej 60-70%, ġifieri 60-70 ruħ minn kull 100 ħarġu bil-karozza. Li huwa percentaġġ għolja ħafna. Jekk aħna nimmiraw għal 20-30% modal shift, bħalissa qasedin 1%. Sewwa, ħankunu din intaffu ħafna mit-traffiku fit-toroq, min irid jeqleb għar-rota jista' jagħmel hekk u hawn ħafna nies interessati, sewwa, u min irid juża l-karozza ħajinqeda aħjar għax ħajsib inqas traffiku fit-triq. Jiġifieri hija win-win għal kulħadd. Imma biex ikollok win-win hekk, irid ikollok klassi politika li tirrikonoxxi dik l-għażla u tirrifletti fl-ippjanar tat-toroq. Xi nkun ħanejlek bla ma trid qisu ċertu nies jibżgħu joħorġu fit-toroq bir-roti jew motur u għalax għawis karozzi. U dik il-biża hija ġenwina, ġifieri ma nagħti tort il-ħadd. Jiena mdorri nsuq il-rota fit-triq għax ili nagħmel hekk minn mindu kont tifel żgħir. Sewwa. Però hemm ċertu toroq li tranġaw riċenti fejn jidħol sigurtà bir-rota ġewwar. Ġewwar. Ġifieri hemm ċertu toroq illum naħsibha darbtejn għaddi minnhom. Jew naħsibha darbtejn ngħidlek Melkim għaddi minn hawn biex tiġi bir-rota. Ngħidlek jien ħanaddih minn hemm roundabout minn one lane ġabu tlieta sewwa u m'hemmx minn fejn tgħaddi safe bir-rota. Sa jekk targumentali tgħidli il-rota mhux posthom ċertu toroq, aħna f'Malta m'għandniex awtostradi. U għandna netwerk ta' main roads li prattikament jgħaddu minn kull imkien. Jiġifieri jekk minħażeb buċ għal Ormi li huwa viċin immens, jekk anke jekk ħanaddi minn ġolwiet u ħanuża triq alternattiva, f'xi punt minnhom ħanaqsam it-triq arterjali, ġifieri jien ikolli minn fejn ngħaddi mingħajr periklu. Sa dawk il-punti fejn tista' taqsam mingħajr periklu, ħafna drabi ma jeżistux. Ġifieri kieku bħala Ministru tat-Trasport l-ewwel ħaġa li nagħmel minn daw jgħodu jsemmu 700 miljun għat-toroq, naqbad 10% minnhom, 70 miljun. Mhux 700,000 jew 70,000, 10%, 70 miljun. Jiġu 10%, ġifieri. Hija ċifra żgħira mill-budget nazzjonali. U ninvesti f'bicycle network. Li jiena nara li kull lokalità f'Malta tinaqqat mal-lokalitajiet ta' mad-dawra bir-rota fejn hemm bżonn isiru bicycle lanes, fejn mhumiex meħtieġa għax ġieli hemm ċirkostanzi fejn m'għandek bżonn, sewwa, tara li t-toroq li hemm jew li huma residenzjali jew sekondari, tara li l-rota hija rikonoxxuta fit-triq. Simple as that. U il-progress li naraw fil-pajjiż
tant ikun hemm bidla kbira f'ħin qasir, għax jekk tara bliet oħrajn madwar l-Ewropa li investew fil-roti bħala mezz ta' trasport, eżempju Seville ġewwa Spanja, għandek Pariġi ġewwa Franza, Milan fl-Italja, Bologna fl-Italja, illum anke Ruma jitkellmu fuq daw il-bidliet. Il-bidliet pożittivi kienu kbar. Aħna x'għandna neqsin jew differenti minn ħadd ieħor. Il-mentalità ngħidlek iwa, nibdew naħdmu biex inbidluha. Apparti minn hekk, għax sintendi ma nistgħux nitfgħu il-flus kollu fuq l-użu tal-roti biss. Jiena nemmen ħafna fl-użu tat-tram bħala mezz ta' trasport tal-massa. Jiġifieri tal-ħafna kliem bombastiċi fuq il-metro. Ejwa, kont saqsik xi ħaġa. Imma nemminx li għandna bżonn naslu sa dak il-punt, u għandna nilħaq nixjieħu mmut sakemm issir. Biex jessiru l-flus li U l-flus u l-volum ta' eskavar tittar se tagħmel bih. Hemm biżejjed spazju fit-toroq, illum m'hemmx skuża għax ħafna mit-toroq arterjali wessajnihom ukoll għall-karozzi. Billi niddedikaw ftit minn dak l-ispazju għat-tram, sewwa li bniedem jista' jirkeb fuq tram u f'kwarta minn ħażebbuġ jasal il-belt. Ma naħsibx li Jieta barra ma naw. hija xi ħaġa straordinarju ukoll jekk inħarsu lejn bliet oħrajn fl-Ewropa min kellu t-tram qed jinvesti iktar fiha. U fejn ma kellhomx hemm proġetti għaddejjin biex jipplementaw sistemi ta' tram fil-bliet tagħhom. Issa Malta huwa pajjiż daqs ta' belt, allura rridu nirraġunaw ta' belt. Irridu nieqfu ngħidu għax ħażebbuġ u ħall-Qormi u Santa Vjena u ħall-Balza. Belt waħdu ġiet. Fejn jidħol trasport, tkun implementazzjoni holistika, fimt? U mhux għax ngħidu għax dak ma rridx u dak hemmhekk u dak kunsill ieħor. Irid ikun hemm pjan fejn kulħadd jiġbed ħabel wieħed, ovvjament irid ikun hemm il-riedni kemm tal-partit fil-gvern u l-partit fl-oppożizzjoni għax din mhix xi ħaġa ta' naħa jew oħra, fimt? Imma jiddispjaċini ngħid fejn jidħol daw il-bidliet minkejja ħafna kliem fieħ, jew il-bidliet qed isiru bil-mod wisq li n-nies jaqtaw qalbhom għax mhux qed jaraw l-ebda bidla. Jew qed ninvestu f'proġetti fejn dawn l-affarijiet mhux qegħdin jiġu maħsubin għalihom. La llum u għasal 10 snin oħra. U di qed ittellef ħafna mill-investiment fil-pajjiż, is-saħħa mentali tal-poplu, l-ekonomija jekk noqogħdu nitkellmu dwar tkabbir u tkabbir ara kemm qed jinħela ħin sigħat li jista' jsir xogħol. Li jista' jsir xogħol jew mistrieħ, għax il-mistrieħ importanti daqs ix-xogħol. Jiġifieri ma nistax nifhem jien għalija hija l-għażla ovvja. At some point, hemm irridu naslu, iktar ma jgħaddi żmien, iktar tkun diffiċli biex tagħmel ċertu bidliet. Għalax il-volum tal-karozzi dejjem qed jiżdied għax nibqgħu niddependu fuq il-karozzi. Allura ovvja u se jiġri hu. Ġifieri dak li niżraw illum naħsdu għada u naħsdu llum dak li żajna l-bieraħ. Ekku. Issa, ġieli saru xi inċentivi, eżempju meta tixxi motur ikun hemm sussidju ta' taxxa u forsi anka roti, temmen li di għandha tkun kważi dejjem across the board biex inħeġġu li nies jużaw daw il-mezzi flok il-karozza. Naħseb l-inċentiv diġà qiegħed hemm mod naturali għax jekk qed titkellem fuq motur, liċenzja ta' mutur 10 euro tal-125 u 250 li huwa bażikament mutur magna, daqs ta' magna biżejjed li tuża ta' kuljum. Sewwa m'aħniex qed nitkellmu fuq muturi kbar daw li qogħdu joħorġu bihom ta' nar taħat biex niftehmu, qed nitkellmu fuq mutur ta' kuljum. L-ammont ta' flus li inti tonfoq bħala fuel huwa veru ftit. Jiġifieri jiena l-mutur tiegħi inti 20 euro fix-xahar. U niġri bih immur kull imkien. Jien nitkellem ma' sħabi bil-karozza jitfgħu 30-40 fil-ġimgħa. Jiġri jekk jiġu. Meta fix-xahar. Qed tifhem il-ħin li qed tifranka fit-trafik u biex tfittex parkeġġ huwa ħin kollu mirbuħ, ġifieri dak huwa inċentiv forsi inti ma tarax il-valur finanzjarju tiegħu f'idejk dak il-ħin imma kollu tibbenefika minnu. Ġifieri inti iktar produttiv, ġifieri flok tagħmel qadja waħda bil-karozza filgħodu tagħmel 3. Min ikun dejjem jiddependi fuq karozza forsi qed jisma'na ma jistax jifhimha.
Għax forsi qatt ma esperjenza ħad il-ħaġa ma jina lija. Għalik hija xi ħaġa Jekk qiegħed komuni. ħammi unu tgħid li isma' kwart oħra kun birger, ngħidlek ċaw narak. Daqt nasal. Insib x'insib fit-triq, wasalt. Għax int m'hemmx għalfejn taġġel suq bil-mod, probabbli kull imkien ħajkun imweħħel jew għaddej pass ta' bebbuxu, fimt? Għax kull imkien bumper to bumper. Qed tifhem? L-inċentivi, eżempju, fejn jidħol xiri ta' roti bil-batteri, għax daw ukoll punt tajjeb li nsemmu. Malta, iċ-ċentru ta' Malta ħafna minnu huwa pjuttost flat ċatt. Però hawn tlajjiet ukoll. Sa jinnejt għal kull tela għandek niżla. Però jekk inti inkwetat fuq it-tlajjiet, l hawn roti li għandhom il-batteri li inti u taqdef. Da ħatidħol l-enerġija mill-batteri li tkun ingranata ġol katina u ħatejnek titla dik it-tela mingħajr tbatija. Ġifinti, tanti komda għazbis tinduna li tila tela. Ġifieri l-idea li ngħidu sma' Malta ma jistax ikollna roti għax għandna tlajiet. Bil-e-bikes jgħidulhom dil-ħaġa tiġi solvuta. U hemm inizjattivi, hemm skema li inti jekk tixtri e-bike, għandek rebate min-naħa tal-gvern nisejt kemm għadha xi 600-700 euro li tiġi mnaqsam toħodha lura mill-prezz finali. Dal-rebate ilu hemm kważi kull sena jissemma fil-budget u taqta lilu ma jissemma xejn iktar. Ġifieri, skema hemm anka tal-muturi hemm tal-10 sigħat u ħafna nies applikaw għalija u muturi żdiedu. Roti wkoll, xiri ta' roti e-bikes jinxtraw ukoll. Imma mhux biżżejjed għax inti mhux sempliċement toffri skema, trid tara li l-infrastruttura li tikkumplementa dak l-użu jeżisti. U f'Malta dik m'għandniex. Ġifieri hawn nies li xtraw e-bike, joħorġu dawra fil-weekend, jew ħarġu naqra, u tgħidulek l-e-bike fil-garaġġ ħallejta għax fit-triq ma nħossniex safe. Ma nħossniex attrazzat fit-triq biex imur biha x-xogħol. M'hemmx tagħmel. Ġifieri, iskemi importanti. Jien kieku eżempju nagħmel indaħħal skema nkun Ministru tat-Trasport li kull awċi li jaħdem Malta inti ħmutur b'xejn. U kull min jaqsam bil-vapur, bil-motur, jiġi sussidjat ma jħallas xejn. Da qed inaqqaslek spazju ta' karozza għal ħaddieħor fuq il-vapur. Tejulu b'xejn. La qed jagħmel l-isforz personali tiegħu għax fl-aħħar mill-aħħar igawdi kulħadd. Issa hemm taħseb li l-poplu llum il-ġurnata in ġenerali huwa lest li jkun intaxxat fuq kemm juża l-karozza daw konċetti li deħlin ġol Ewropa ċertu dik hemm. Daw konċetti hemm pajjiżi ilhom bihom snin. U m'għandniex għalfejn insemmu pajjiżi tal-Iskandinavja, ġifieri jekk tinżel mill-katamarans għallija u tmur Pozzallo. Fiċ-ċentru hemm il-parking meters. Mhux f'kull triq. Fiċ-ċentru. Għax inti l-idea hi li inti dak li jkun iġġielu jaħsibha darbtejn jekk għandux bżonn vera juża l-karozza biex imur fiċ-ċentru tal-belt. Issa jekk m'għandekx għalfejn ma mmorx bil-karozza u solvejt il-problema għax neħħejt karozza mit-triq. U min vera rrid imur, probabbli sab inqas karozzi u sab inqas traffiku u parki aktar malajr u talli daħal fiċ-ċentru ħallas xi ħaġa żgħira li mbagħad dik il-miżata tiġi investita f'infrastruttura whatever. Issa jekk għandniex naslu sem iva jew le, jien nemmen li hemm affarijiet li jistgħu jsiru qabel biex tara mhux bżonn imbagħad. Biex ma tmurx sem, fis-sens jien nippreferi niffoka fuq l-inċentiv milli nikkastiga. Mhux hekk. Mingħajr ma nagħti għażla, ġifieri l-ewwel indaħħal l-għażliet. Indaħħal l-infrastruttura. U mbagħad dawn l-affarijiet iddaħħalhom wara. Imma mhux tibda bihom għax tkun qed titfa' il-karru quddiem iż-żiemel, speċi. X'inti fl-aħħar mill-aħħar inti biex twettaq il-bidliet inti trid tiġib in-nies miegħek. Mhux hekk. Mhux kontrik. Le, nkella ma jaħdem xejn, anzi kollox bil-kontra. Però naħseb
il-politiċi, il-membri parlamentari m'għandhomx jibżgħu jitkellmu fuq dawn l-affarijiet għax iridu jew ma jridux naħseb li hemm Ma ħammorru vera. naffaċċawhom żgur. Apparti, jekk titkellem fuq semmejna l-karozza, karozza hija xi ħaġa tiswa ħafna flus biex ikollok, jiġifieri Qas jirrealizzaw kemm Ma tiswa il-karozza. huma jieħduha bħala normalità. Imma jiġifieri l-iżvantaġġi diġà qegħdin hemm. Il-fuel Malta mhuwiex ogħla għax sussidjat, Mhux hekk. irrelevanti jekk intix senjur jew fqir, għax il-fuel is-sussidjat għal kulħadd. Jiena xettuku ħafna minnha dik għax ukoll mhix qed tħeġġeġ in-nies jagħmlu bidla jew jaħsbu apparti ġejja mit-taxxi tagħna, ġifieri għal daw il-miljuni ta' euro stajna ninvestuhom fl-edukazzjoni jew fis-sport jew fis-saħħa. Qed tifhem? Però jien kieku niffoka iktar fuq l-inċentivi qabel ma nitkellmu fuq id-diċentivi. Issa hemm taħseb għal jien naraħħa naħseb meta kont żgħir kienet daqsxejn inqas, però il-poplu hija realtà li fil-fema tiegħi sar daqsxejn għażjin ma nimxux, ma rridux jinnafnu żaw roti, għaddija jekk jista' jkun nidħlu bil-karozza ġo tal-ħanut, għasek ikun hemm parking ġieli jipparkjaw in-nies f'nofs ta' triq biex letteralment kemm fetaħ il-bieba u niżlu jinnaf jixxu pastizzi jew whatever ikunu x'ikunu. Forsi taħseb għandu jkun hemm daqsxejn edukazzjoni wkoll. Wan lek niċċaqalqu hija ħelti għall-bniedem. Xi ftit jew wisq. Għax qisu l-poplu il-karozza parti minnha ġiet li tant kemm saret komda u parti minnha. Isa ġiet extension ta' ġismu. Ħaġa ġib l-oħru. Ifhem, jiena nemmen li l-eżempju jkaxkar minn fuq. Ġifieri nista' niġi ngħid lilek jew in-nies li qed jismawna biex jużaw il-rota mbagħad jien nkun għaddej b'xi SUV biex imur għand il-grocer. Mhux hekk le inti fil-fatt ġejt bir-rota. U din naraw fil-politiċi wkoll anke jgħidulna tużaw ikollhom il-private jet. Kulħadd jippontifika eżatt, fimt. Anka jiktara il-ministri u daw kollha bil-karozzi tagħhom bid-driver kull fejn jridu jmorru. L-eżempju minn fuq ikaxkar, ġieli naraw xi politiku juża tal-linja xi darba jew bir-rota, imma iktar tkun eżerċizzju fil-medja li mhix neċessarjament ħażina, imma titkompli tagħmilha mbagħad mhux ta' darba. Ġifieri aħna nistgħu nippretendu nies jużaw iktar tal-linja jew jimxu iktar jew jużaw il-rota, eċċetera, meta l-eżempju minn fuq huwa pjuttost bil-kontra. Ma naħsibx. Inti qed li għax in-nies għażżinin u l-fsiet. Naħseb hemm element vera fiha, imma wkoll tiġi min-naħa tal-politiċi il-mod kif jitkellmu xi wedu n-nies u x'jgħidulhom. Ġifieri jiena ħanieħu eżempju li niltaqa' magħha fil-Kunsill. Semmejna s-servizz tal-balki imħabba l-bimi tal-iskart. Is-servizz tal-balki huwa offrut b'xejn. Huwa servizz offrut b'xejn mill-Kunsill liċ-ċittadini kollha. Jekk inti ċempel issa lill-Kunsill biex tgħidli isma' għandi komodina u ġiex kaxxi madum li trid tarmihom balki, jiena ħanibbukjak ngħidlek isma' Melkim. Jiġi għada, jew petada. Petada oħroġhom għax ġejjin għalihom minn wara l-bib tiegħek. Jien lili dak il-booking tiegħek jiswa l-Kunsill 4 euro. Kull ġurnata tal-balki jekk indaħħal xi 30 booking għax daqshekk jisek tista' tdaħħal kull darba, ħatiġi tiswa l-Kunsill 120 euro. Noffru da servizz 3-4 darbit fil-ġimgħa, kompli jaħdem is-somom. Għandek 500 jiswa fil-ġimgħa, 2000-3000 euro fix-xahar. Għandek 12 xahar fis-sena ġifieri da servizz. Kważi 40,000 qed jiswa. Ġie jiswa l-Kunsill 50,000 euro. Sara l-Kunsilli kollha u wara kemm tiġi tiswa da servizz. Issa tgħidli se semmi. Imma inti ġej niġbrulek minn wara l-bib m'għandekx tħallas 2 euro għal servizz bħal dak. Għalfejn daħħalna l-kunċett kollox b'xejn. Hawn min drajnihom iċemplu u jibbukjaw kull ġimgħa għal xi xahar tlieta wara xulxin tinduna ikunu din jiżvojtaw dar sħiħa minn fuq dar il-Kunsill. Ngħidlek jekk tiżvojta dar ġib xi ħadd privat kontrattur jiżvojtalek id-dar. Mhux minn fuq dar il-Kunsill, minn fuq it-taxxi tan-nies. Bisa jfolli dawn l-affarijiet. Imma jien mhux biex
tikkastiga għal 2 hour ma dak li jkun iġġelu jaħseb. Mhux Isma' hekk. jiena għandi bżonn nuża das-servizz jekk ma rridx inħallas nista' nagħmel xi ħaġa b'dawn l-oġġetti flok naqbad narmihom għax il-kunsill ħajġborhom xejn. Mhm. Fimt? Jiġifieri il-fsiet jew dal-las ma ġiex mix-xejn. Mhux Hija hekk. s-sistema Kif ġiet implementata. politika tagħna anke jekk tgħid il-ġbir taż-żibel titfa' fuq il-bankina u jara l-bambin u mbagħad jiġu jiġbru l-kunsill b'xejn. Kollox b'xejn. Dan mhux b'xejn għax biex jiġi proċessat mhux hekk. il-mata miljuni ta' euro jiswa l-pajjiż. Il-kunsill biex jamministra il-ġbir tal-iskart jekk jien għandi miljun euro, 300,000 minnhom immorru għall-iskart, għall-ġbir tal-iskart. Is-servizz b'xejn, għax in-nies jekk jaħsbuh b'xejn. Mhux hekk, imma m'hawn xejn b'xejn. Issa bdejna sena ġdida. Il-borża s-sewda sen ilu kienet tiswa 60 euro t-tunnellata. Issa ġiet 80 euro t-tunnellata. Il-budget tal-kunsill baqa l-istess. Imma kien qabel kont inħallas għal 50,000 tunnellata fis-sena ma nafx il-figuri bleżatt. Qabel kont inħallas 60 euro kull tunnellata, issa nħallas 80. Jiġifieri il-kunsill għall-poplu ħadd tiġi tiswi iktar biex noħodlok dak l-iskart. In-nies hemm barra jafuhom dawn l-affarijiet. Jew għax kollox kultura ta' xejn b'xejn ma jagħtux każ u nibqgħu narmu isu xejn mhu xejn. Mhux hekk. Edukazzjoni u infurzar. Għax mingħajr infurzar inutli kollha. Għal xejn ikollok il-leġijiet u kull ħaġa. Għax suppost illum nisseparaw l-iskart, ma nisseparawx l-iskart biex nkunu cool mal-ambjent biss. Nisseparaw l-iskart għax hekk jaqbel il-pajjiż. Għandna l-landfill wieħed x'in jimtela ħajkollna problema. Ġifieri fl-interess tagħna naqsu l-iskart li jiġi ġo l-landfill. U meta aħna nirriċiklaw u nisseparaw l-organic, il-pajjiż tiswi ħafna inqas, apparti l-riżorsi li joħroġ minnu. L-aħjar dejjem li tarmi jinqas. Imma jekk ħatarmi issepara l-iskart. Imma kollox b'xejn. Ekku. Mela, FTT lu inti ġewwa l-Kunsill Lokali organizzajtu Open Day ġewwa Palazzo Buleben magħruf bħala l-Palazz tal-Baruni u kien hemm parteċipazzjoni qawwija ta' nies. U inti ktibt li speċi n-nies huma ċċana għal daw it-tip ta' postijiet u hekk. X'jista' jsir biex forsi fil-pajjiż kollu mhux ġas ġo ħażebbuġ ikoll iktar minn daw il-postijiet u anke n-nies tibda teduka iktar ruħha dwar l-istorja tal-pajjiż u affarijiet bħal dawn. Dak kellna open weekend ġo post ikoniku f'ħażebbuġ, ġifieri kull min titkellem żebbuġi li għandu l-eru għex u trabba ħażebbuġ kulħadd jaf biha dal-post. Għana nsibuh bħala ġnien tal-Baruni, bħalu nimmaġna li hawn proprjetajiet oħra madwar Malta. Issa fil-każ tagħna il-proprjetà hija proprjetà privata, qiegħda għand il-privat li s-sit li hemm attwali ħajinvesti għandu proġett biex jagħmel boutique hotel ġo l-palazz. Il-palazz ilu hemm imkisser l-aħħar 50 sena bla użu. Sintendi s-sit irid idaħħal qed jara kif ħajamel investiment mill-flus li nafaq biex jixtri l-proprjetà. Sintendi l-appell tal-batana tal-Kunsill kienet isma' għandek proprjetà unika bħal di ġewwa ħażebbuġ. L-istat għandu jidħol għaliha, jixtriha mingħand il-privat u jtiha lura lill-pubbliku. Fil-każ tagħna is-sit kienu u għadu lest jinnegozja mal-istat biex ibih il-proprjetà lill-gvern għax innut li tinnegozja jekk il-privat ma jixibih. Mhux hekk. Qed tifhem? Ġifieri għalija fejn jitlu daw il-proprjetajiet u m'hawnx ħafna minnhom jiġifieri. Le u nofqu tant miljuni Intefqu tant miljuni f'affarijiet kapriċ jew ikunu one time event whatever. Għandha tkun priorità assoluta tal-gvern ikun min ikun hemm fil-gvern li daw il-proprjetajiet nixtruhom lura mingħand il-privat u ntuhom lura lin-nies. Jiġifieri ma naħsibx li qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa ta' barra minn hawn art pubbliku tajnih il-privat biex jibnieh lokanda jew jibni jew biftehim għal 100 sena u x'nafin. Allura ħansibuha diffiċli nagħmlu l-istess imma bil-kontra. Hekk. Le. Eżempju fil-każ tal-ġnien tal-Baruni f'Ħażebbuġ, is-sit kien qed jitlob 6 miljuni biex tinxtara. Għandek palazz 80 kamra, għandek ġnien ta' tmien titmiem,
kappella privata b'dar antika fuq wara tal-kappella. L-opportunitajiet u l-potenzjal li hemm huma affarijiet ta' barra mill-hawn. Xfi tista' tagħmel turiżmu, tista' tagħmel mużewijiet, għandek l-aspett ta' turiżmu reliġjuż u kulturali, għandek l-ispazju miftuħ li n-nies tant huma imxenqin li jkollhom. It's a win-win. Aħna għadna palissa ġifier il-gvern għadu qed jikkonsidra dil-possibilità, ġifier qed nagħmlu minn kollox biex nippuxjaw, biex nipprovaw mill-mitluf nieħdu xi ħaġa, ġifieri għadni ma qtajtx qalbi. U jekk ma nasalx mal-gvern nipprova nara x'nista' nivvinta biex naslu mas-sejt. Qed tifhem? Però in principle tant tlifna art għall-bini. Ma naffordjawx il-ftit li fadal jew jibqa' magħluq u ma jgawdi ħadd. Jew jinbena wkoll. Xi fadal plots oħrajn li qegħdin ġol developments u allura ħanibnu kull maw. In-nies li jgħixu u xtraw id-djar u l-flettijiet ta' mad-dawra m'għandhomx ikollhom spazju miftuħ. Ħannibqgħu bil-mentalità li jekk tit spazju miftuħ jew titmur l-busket jew titmur ta' qali. Mhux jew tuża l-karozza. Titmuż l-karozza biex tmur hemmhekk biex jekk kulħadd imur hemm ħadd ma jgawdi xejn għax li ftorbju ġen ma jkunx hemm. Jinta qari fil-weekend qasnem saqlem. Le, mhux jew tiġġenna iktar milli. Flok tmur għall-mistiej tgħidtaw fejn ġejt. Le. Ġifieri huwa importanti li ninvestu fi spazji miftuħa fil-lokalitajiet u l-aqwa investiment nibdew b'dak li diġà jeżisti. Flok nonfqu l-miljuni biex nagħmlu ġnien fuq bejt. Jew ħafna konkos u bankini u madum x'naf jien u spejjeż jiġu mix-xejn jisplodu. Nibda fuq daw il-plots, daw il-parcels ta' artijiet li ħafna minnhom moħbijin fil-lokalitajiet imma jeżistu qegħdin hemm u naħdem fuqhom. Naħdem fuq dawk l-ewwel. Issa, inti personali, tara li għandna daqsxejn problema bħalissa ta' overtourism qisu tul is-snin. Iċ-challenge ta' kull gvern kien li dejjem iġibu iktar turisti. Qisna dejjem bil-fors in-numri l-importanti. Da bla dubju qed iħalli impatt fuq l-ambjent ukoll bħalma jħalli f'pajjiżi oħra. Inti taħseb li hemm bżonn jitnaqsu n-numri u mmorru għal turisti ta' kwalità li jħallu iktar flus fil-pajjiż u ma jħallux ukoll l-impatt li qed iħallu fuq l-ambjent. Aħna dejjem in-narrattiva kienet li jekk dax-xahar dis-sena ġew 1000 turist, is-sena ta' wara jridu jiġu 1500. Ġifieri dejjem niftaħru bil-records għax jekk alla ħares qatt ma jkollniex xi rekord, daqs li kieku sar xi disgrazzja għandna kriżi għax in-nies ma jridux jiġu law. Aħna Malta x'għandna ix-xemx u il-baħar. Dawk l-iktar selling points li dejjem naraw fil-reklamar. Bħal Malta hawn 1000 post ieħor fil-Mediterran fejn tista' tmur. U dak li għandna aħna għandhom huma mid-darba aktar minna. Ġifieri aħna għandna bajja fiha 9 kilometru, għandhom bajja bħalna 10 kilometri. Ġifieri dak il-prodott tagħna huwa sensittiv ħafna. Iżda ovvja il-raġuni ma fiex xi forza ta' barra minn hawn. Impossibbli inti ġib it-turisti kollha tad-dinja ġodda ċokon. Huwa ovvju li rridu ninvestu fil-kwalità u mhux il-kwantità, imma l-mantra dejjem kienet fuq in-numri. Issa llum qed jindunaw. Imma nistgħux nitfgħu flusna fuq in-numri biss. Imma bir-rispett kollu, ċertu affarijiet, ċertu tara żvilupp u tu lejtu. Jiġifieri t-turisti llum jiġu u jgħidu kemm hawn ġen, kemm hawn nies, kemm hawn traffiku, kemm hawn bini, kemm hawn storbju. Jiġu ma jerġgħux jiġu. Jiġu ma jerġgħux jiġu. Jew jiġuk nies li flok int għandek 10 turisti nefqu 100 euro. Għandek 100 nefqu 10. Nippreferi 10 nefqu 100 milli 100 nefqu 10. Inti ġifieri da eżempju klassiku inti tara x'qed jiġri fil-Blue Lagoon kemm huna. Mhux hekk le. Jekk inti tmur ġo postijiet bħal dawn li huma ġawħiet naturali ġifieri f'pajjiżi madwarna, id-disciplina u l-rispett li jkun hemm lejn dawn il-postijiet saħansitra għandek ċertu pajjiżi qed iddaħħlu anke capping fuq l-ammont ta' nies u n-nies iħallsu u n-nies ma jiddejqux iħallsu għax ta' dak li jħallsu hemm il-kwalità. Ġifieri mhux qed ngħidu li xi ħadd jispiċċa bla xogħol, qed ngħidu nieħdu ħsieb ħalli dak ix-xogħol jibqa'. Mela inti jista' jkollok Blue Lagoon jiflaħ 7,000 ruħ f'ġurnata fis-sajf. Għall-bisgħa
Jiena fis-sajf il-bajjiet jien ma nersaqx lejhom, jien is-sajf għalija jista' ma jiġi xejn għax taqta' xi ftit postijiet fej nipprova ma ngħid il-ħadd nipprova mmur nhom jew da. Trid timxi għalihom jew xi ħaġa. Illum għandek il-fenomenu tal-Instagram u t-TikTok kulħadd jitfa' l-videos. Fimt? Postijiet fej qabel kienu postijiet ma jmur ħadd jew jmorru Maltin biss. Illum saru da Instagram sensation kulħadd sejjer bis-selfies u x'naf jien anka kemm huna kulħadd bil-pineapple fidejh daw affarijiet ma kinux jeżistu. Ma kinux jeżistu qabel, imma id-dinja nbidlet. Dinja kompetittiva, imma we cannot kill the ghost that lays the golden egg. U naħseb dik li qegħdin nagħmlu. Ċfejek ma noqogħdux attenti. U lu naħseb jindunaw, joqogħdu attenti kif jitkellmu, però dik hija l-verità. U ma nistgħux nibqgħu nirriklamaw fuq turiżmu tal-massa, hemm turiżmu reliġjuż, hemm it-turiżmu ambjentali. Let's go. Dawn huma niċċeċ li ftit li xejn investu fihom, it-turiżmu sportiv. Ma nitkellmux dwar turiżmu sportiv. Daw daqstant affarijiet li nistgħu nagħmlu nkunu kreattivi. Jekk wieħed bena lukanda li jħord jibni palu. Le, ekku. Fimt, imma minix l-espert f'dax xoġvien tkun qed ngħidlek l-opinjoni tiegħi. Ma sens komun. Ma naħsibx l-ewwel persuna li ġejta u għedlek dal-klim. Le, donnu sens komun intilef kompletament. Jekk mhux ħan jieħdu azzjoni issa, bat il-bidliet ħajkunu drastiċi ju. Inti semmejt li ovvjament aħna bħala pajjiż fimni għandna x-xemx il-baħar, però l-baħar ukoll f'daw is-snin reċenti qed ikollna l-problemi, apparti d-dranaġġ dal-affarijiet kollha il-kwistjoni tal-fish farms. Li daw ovvjament ġieli jħallu ħmiex jidħol mal-bajja, nies ma jkunx jistgħu jomnu żjud. Taħseb li daw għandhom xi mod jiġu kontrollati u forsi anke ma jħorġux permessi żejda x'da jinfirxu ma kollhom kien. Ovvjament qed ikunu ta' konvenjent għan-nies fl-aħħar mill-aħħar. Kontrollati bla dubju għandhom ikunu. U nimmaġna li huma sa jekk hawn xi żejjed l-impressjoni tiegħi huwa li iva hawn ħafna għax kif qed inti kullimkien hawn qed tifhem. Jien ma nafx xi framework regolatorju għandhom. Naf li huwa business kbir li ħalli ħafna flus u nimmaġna il-prioritajiet, id-deċiżjonijiet jittieħdu skont il-flus. Skont il-flus, qed tifhem. Naraw l-impatt negattiv ukoll jiġifieri mal-bajjiet u slime u nies jitellgħu ritratti. Ma nafx nista' ngħid iktar fuq da s-suġġett għax mhuwiex eżatt l-iktar li jimmitla tiegħu. Imma bħal kull ħaġa oħra jekk inti dejjem tiffoka fuq tkabbir u m'għandekx kontroll u m'għandekx kwalità, impatt negattiv ħajkollok. Biex inkomplu wkoll fuq it-tkabbir, problema li tista' tgħid illum kulħadd kważi rrikonoxxa hija li Marta saret overpopulated iktar milli diġà kienet. Kienet policy ekonomika li nġibu eluf ta' nies fis-sena għax ovvjament kien hawn ħafna xogħol. Però inti taqbel li dis-sistema tal-ekonomija tibqa' għaddejja għax da kull min qed jiġi rridu iktar flettijiet, rridu iktar ovvjament nibdlu s-sistema ta' dranaġġ, iktar konsum, mela ħajkun iktar żibel x'nipproċessaw dal-affarijiet. Tista' gżira bħal Malta tibqa' għaddejja. Hekk. Għax donnu m'hemmx jien naf. Żgur li lew. Jekk inti tħares lejn l-istorja ta' Malta, eżatt wara t-tieni gwerra dinjija ukoll konna diġà overpopulated. X'inti jekk tieħu d-densità tal-pajjiż u tqabblu ma' pajjiżi oħrajn, id-densità tagħna hija għolja. Però mbagħad jekk inti tħares lejn id-densità tal-pajjiż u tqabblu mad-densità ta' bliet, hemmhekk imbagħad tibda tara naqa' diskrepanza tgħidli x'semmi li m'aħniex populated ngħidlek iwa. Imma kif qedlek l-aħħar darba u ftit qabel li irrid ikun hawn immaniġġjar tal-pajjiż daqs li kieku aħna belt. Ġifieri il-densità tal-pajjiż huwa xi 1500. Jekk tmur Norveġa jew Sweden qiegħda xi 20 persuna kull kilometru kwadru. Żgur għax gep. Però il-maġġoranza tan-nies f'dawk il-pajjiżi ma jgħixux fl-imwarrab, jgħixu fil-bliet. Mhux hekk. U fil-bliet ikollok densità għolja ta' nies daqs Malta u iktar. Jiġifieri you have to compare like with like.
Jekk tu eżempju Sliema, l-20,000 ruħ li joqogħdu f'Sliema joqogħdu f'xi kilometri kwadri. Ċfid-densità hemmhekk mhijiex 1500 ruħ il-kilometru kwadru, Żgur. edha xi Jo, 7,000 Mhux hekk. li tiġi daqs Pariġi. Jekk mhux iktar. Imma qegħdin nimmaniġġjaw il-pajjiż b'mod li jirrifletti d-densità kbira ta' nies? Le. U dik hija l-ikbar problema li inti għandek dan nies kollha mhux qed jgħin għax dawn in-nies daħlu mingħajr pjan. Fil-mudell ekonomiku Ma kienx hemm pjan, ġast kemm kien ġew. tkabbir u mbagħad naraw wara. Fimt? Però jiena ma nagħtix tort il-barranin ta'. Le dawk ġew biex jaħdmu. Ġifieri il-mudell ekonomiku xi ħaġa li fasslu l-Maltin. Mhux hekk. Nies għamlu naħseb ħadmu s-somon fuq il-calculator u qalu isma' jekk Jaqblem. jitlu daw in-nies ħajkollna dal-introjtu. Fimt? U inutli noqogħdu nitkellmu dwar l-ambjent jekk ma nitkellmux fuq il-mudell ekonomiku tagħna, ġifieri l-ekonomija tagħna hija waħda kapitalista neoliberali. Fimt? Hija mibnija fuq tkabbir. Le, mhux akkosta kollox. Ġifieri nitkellmu fuq standard of living ma nitkellmux fuq quality of life. L-standard of living ma jkejjilekx is-saħħa mentali, ma jkejjilekx il-kwalità tal-ilma jew il-kwalità tal-arja li nieħdu n-nifs. Dawk huma affarijiet li inti tara fil-kwalità tal-ħajja. L-standard of living jaralek ix-xogħol. Ix-xogħol u l-flus. U ħaniġu f'punt li f'Malta huwa post tajjeb fejn taħdem ma mhux fejn tgħix. U għal-feeling ta' ħafna nies fortunatament. U hija xi ħaġa wkoll li int għandek naqa' paradoss għax qisu l-Malti ma jafx jrid. Jiġifieri ċertu xogħlijiet ma rridux naħdmuhom. Jew maħniex lesti nħallsu għal dak ix-xogħol. Allura niddependu fuq il-barranin li jridu jagħmlu dak ix-xogħol għax xi ħadd irid jagħmlu. Imma fl-istess ħin mbagħad ingergu għaxaw ħafna nies. Ma rridux turisti ta' kwalità, jridu ta' kwantità. Allura il-lukandi tittimlihom xi mod u titħaddimhom. Mhux hekk il-flex. U dawk in-nies is-settur turiżmu huwa mibni fuq il-barranin. Mhux hekk. Ġifieri iżna qas nafu xi jridu. Jekk inti tara eżempju l-lifestyle ta' ħafna barranin daw it-third country nationals, daw jiġu għaw biex jaħdmu. Le, ekku, dak u Karozza ma għandhomx. Konsum ta' elettriku u skart mill-inqas. Ġifieri l-lifestyle tagħhom u l-pressures tagħhom viżavi kif qed jgħix il-Malti jew kif jaspira li jgħix il-Malti mhuwiex l-istess. Tifhem? Jiġifieri jekk nitkellmu eżempju dwar it-traffiku, il-maġġoranza ta' barranin ma jsuqux. Jużaw tal-linja. Jużaw tal-linja. Anke hemmhekk hemm problemi issa għax il-volum tan-nies tintendi tal-linja ma tilħaqx mad-domanda. U li jsuqu barranin li jsuqu għax probabbli qataw qalbhom minn tal-linja. Bl-istess mod li l-Maltin qataw qalbhom ukoll snin ilu. Ġifieri s-sintomi tal-problemi dejjem ikunu hemm. Mhux hekk. Mhijiex faċli biex issolvija. Le, mhux hekk. Imma x'imkien tibda. ma naħsibx li qegħdin nindirizzaw l-eruq tal-problemi. Problema. U qiegħda tinħass. Qiegħda tinħass ħafna xi nies jitkellmu fuqha. Anke barranin stess jitkellmu Żgur barranin li ilhom hawn jaraw id-differenza, kulħadd l-istess kelma. Qas li ilhom hawn ġivina kelli nies mill-Filippini ħażebbuġ. Sena u nofs għamel mal-ewwel ċans tal-aqlem. Le, tietu. Għalina hawnhekk ma nistax ngħix. Volderi. Ġifieri daw huma stess jindunaw. Imma din mhix fenomenu f'Malta biss, jiġifieri jien għandi eżempju kien nies f'ħażebbuġ bħalissa mill-Bangladesh. U da f'pajjiżu jaqla €90 fix-xahar. Issa fil-preżent bej ix-xogħol li għandu jaqla xi 1400. Jaħdem ħafna, ħafna sigħat, jiġifieri għalija sigħat li jagħmel kważi inumani imma mhumiex aċċettabbli qed tifhem. Imma da jekk jibgħat €1000 lura pajjiżu. Daw il-familja tiegħu jgħixu kollha sew. Ġoddar tagħhom għandhom television ikbar minn tiegħi. Għax huma sinjuri. Ġifieri daw jekk is-sistema ekonomika ħad tibqa' hekk dawn l-affarijiet mhux ħajinbidlu. Jiggravaw għadin. Issa hemm ftit ilu xhur ilu snin insomma issa daħlet is-sistema li jinġabru l-fliexkan tal-plastik tal-BCRS. Fil-prinċipju naħseb huwa tajjeb li wieħed ovvjament jirriċikla il-plastik u l-fliexkan ukoll ta' ħġieġ, però ikun hawn ħafna elementi li daw jew mhux jaħdmu jew
mhux tallu ma tkunx taħdem waħda ma jkunx jaħdmu xi sitt allura bil-karozza tittoqgħod tmur ma' waħda l-oħra u qed toħloq fil-verità pollution oħra inti biex toqgħod titrevelja bil-karozza minn post tal-ieħor. U anke l-magni għalkemm il-popolazzjoni baqgħet tiżdied ma żdiedux. Taħseb li għalkemm il-prinċipju tajjeb hemm rridu nirranġaw ukoll daqsxejn is-sistema. Il-prinċipju huwa tajjeb kemm in-nabija ma dekx taraf li xkun mal-art. Ġifieri għalija diġà ħadna xi ħaġa tajba fil-kollettiv bħala soċjetà sa l-implementazzjoni kulħadd jaf kif sar. Ġifieri nieħu ħażebbuċ aħna għandna kaxxa waħda qiegħda ma' ġenb il-kunsill, ġifieri jekk nidħol u noħroġ mill-kunsill 20 darba kuljum xejn niftaħ il-bieb jew xejn nkun biex nidħol noħroġ nies fil-queue biex jistennew biex jisarfu l-fliexken iktar ma taħdimx milli taħdem tal-BCRS jiġi xi 10 darbiet kuljum biex jisewwi u jirranġa ma nistax nifhem x'għandhom daw il-magni li nkollu jeħlu. Fimt? Jew ma ħasbux li ħajkun hawn dal-influss kollu ta' nies, jew għamlu l-kalkoli u qalu isma' nistgħu naffordjaw l-ewwel ftit snin ikollna dal-ammont ta' kaxxi biss. Però fhem, jekk ħanibqgħu bis-sistema tal-plastik, daw il-kaxxi għandna bżonnhom. Għax dak li tfajt fis-suq titterġa' tiġbru. U naħseb il-kumpaniji privati qalu isma' jekk aħna ħanibqgħu nipproduċu dal-plastik għax jaqbel lilhom, illum iridu niġbruh. U n-numri ġifieri li hemm fejn qabel bil-borża l-griża konna xi 25-30% ta' fliexken jiġu separati, il-rata issa telgħet xi 75. Jiġifieri bil-BCRS morna għall-aħjar. Imma s-servizz in-nies qed iħossu u bir-raġun li mhux qed jaħdem, jiġifieri ħadd m'għandu jkun kurnut joqgħod idur bil-fliexken. Mhux hekk. Tifhem? Appart il-ħimieġ u ieħor. Li kien hemm tajjeb bis-saħħa tal-BCRS kien hawn bidla fl-imġiba tan-nies. Tal-mentalità. Jiġifieri min qabel kien jiddependi fuq il-fliexken tal-ilma d-dar. Illum jew daħħal reverse osmosis, jew daħħal il-filtration, jew daħħal il-daw il-jugs il-kbar tal-ilma. Aħna hekk qegħdin, jiġifieri aħna fid-dar tagħna fliexken tal-ilma tal-plastik ma jitlux. Saġieli kollok xi ħaġa tal-luminata, ma dak mhux ħadd ixrob kuljum. Jiġifieri fil-verità jien personalment il-BCRS ma taffettwanix. Għax mill-inqas qed nużaha. Nużaw fliexken tal-plastik. Li għamel ħażin il-gvern, mis-surali il-moment li tiġi implementata l-BCRS joħroġ b'skemi b'saħħithom biex il-familji jgħinhom jinstallaw reverse osmosis fuq il-filtration tal-ilma għax ħafna nies dawn l-affarijiet ma kinux jafu bihom. Le, mhux hekk le Toskanta kemm ma jkun. Bdew jduru għalihom meta bdew jaraw skarriġ biex inti tistara fil-fliexken. Ġifieri min għadu jiġi bil-fliexken tal-ilma jien nibda nitħassu. Dak il-ħela ta' ħin. Ngħidlu għalfejn għadek tixrob l-ilma mill-fliexken, jibqa' jħares lejk. Bar minn Malta l-Skandinavja jiena rajt nies jiġbru l-fliexken minn Malart f'Dannemarka, x'għodux nistaġbu x'għodu jiġbru l-fliexken fit-toroq ta' Malta, x'dawwa Ġermanja u d-Denmark jien rajthom. Barra l-ground 30,000 ruħ nies jixorbu l-birra, x'in jitlu n-nies biex jaraw il-logħba. Fuq barra jkun hemm 50 ruħ, kulħadd għandu is-skip tiegħu, il-rokna tiegħu u jibda jiġbor il-fliexken. Ma mhux 10 cents ta' jieħu, tkun jew 50 cents jew euro fil-valur tal-fliexkun huwa ħafna iktar. Li dak huwa inċentiv fih innifsu. Imma eżempju ilma ma jixorbux ilma mill-fliexken, għandhom ilma tajjeb mit-tapp. Di xi ħaġa wkoll li ma nistgħux ninsew. L-ilma tagħna fit-tapp mhuwiex wieħed adakwat li tixrob minnu. Tomma ta' klorin u dik fuq dak tixorbu ma nafx kemm jagħmellek. Kważi dik tagħmel differenza wkoll. Għalhekk importanti kważi qabel ma daħal il-BCRS li vera kienet inizjattiva privata ma kienet biftehim mal-gvern. Mhux hekk. Qed tifhem? Dal-behavioral change missu ġie kkomunikat aħjar man-nies. Issa hemm nitkellmu daqsxejn fuq is-solar panels li hija enerġija nadifa, però mbagħad hawn min jikkritika għax ġieli eżempju narawhom ġo Elij. Voldri kważi l-ftit agrikoltura li fadal tattija bis-solar panels. U jien anke meta ġieli nsifer Isaac jien naffilli tara dak il-ħaxix kollu sabiħ. Probabbli għax jibħasu.
Imma taħseb li eżempju fil-Kastajja ngħidu l-Kas ta' Malta x'aħna Malta din. Fuq l-art agrikola għandna nibnu solar panels. U din l-art agrikola ma tkunx tista' tintuża sew mbagħad nimmaġina. Inti l-prijorità għandha tkun proprjetajiet tal-gvern u l-fabbriki, u ġifi għandek dawk is-soqfa kollha ħadd titfa' solar panels ġol raba. Mhux jagħma Imma tifhem ukoll x'qed jiġri ġifi għandek l-agrikoltura dejjem sejra lura. U dak li jkun jgħidlek jekk jien għandi ċans nitfa' l-pannelli u naqla aktar minna ħanoqgħod ninħawwel il-pastard. Dik hija l-isfortuna tal-realtà li qegħdin ngħixu. Però jien naħseb ovvjament tiġi min-naħa tal-regolatur ġifi mill-awtorità tal-ippjanar li daw it-tip ta' permessi ma joħorġux. U l-inċentiv mill-gvern għandu jkun li joffri rati attrajenti lil fabbriki u tagħti l-eżempju bil-soqfa tal-gvern u l-iskejjel u kollha jkunu bis-solar panels. Mhux hekk. Ma naħsibx li xi ħaġa ta' barra minn hawn. hija xi ħaġa ta' li qegħdin nivvintaw aħna, tifhem? Issa inti semmejt kemm il-darba l-edukazzjoni li huwa ovvjament fattur importanti ħafna fejn jidħol l-ambjent. Iż-żgħar ejja ngħidu żgħar. Ħafna minnhom huma konxji tal-ambjent ta' età żgħira. Però mbagħad għandek nies ta' ċertu età li tkunu trabbew fi żminijiet differenti li kien hemm realtajiet differenti u anka għandna ovvjament issa flus kbir ta' barranin li forsi għalihom mhux l-ambjent kif narawh aħna u naħsbu aħna huwa tajjeb. Taħseb li għandu jkun hawn kampanja edukattiva li tittargetja prattikament il-poplu kollu skont ir-realtajiet ta' dawk in-nies li jkunu qegħdin hawnhekk biex ovvjament kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Għax għalkemm huwa importanti li żgħażagħ jitilgħu konxji tal-ambjent, però għandek eluf kbar ta' nies ta' ċertu età u forsi anke barranin li l-mentalità tagħhom hija differenti. Minn kollox hawn tagħmel kim. Issib kbar li huma konxi u ssib żgħar li mhumiex konxi jew ma jagħtux każ. U ssib kbar li jagħtu każ iktar. Issib barranin li ma jintereshom f'xejn. Tista' tagħmel clean up u ma jiġik ħadd Malti u jiġuk barranin biss. Ejja ġieli Jiġifieri minn kollox hawn. Jien naħseb ħaġa li tista' ssir li tuża pereżempju l-kunsilli lokali li hawn 68 minnhom u tuża lilhom biex tagħmel l-outreach mal-komunitajiet tagħna, ġifieri f'Ħażebbuġ ħadd ma jaf il-komunità aħjar mill-kunsill lokali tiegħu. Mhux hekk. U l-istess għal kull lokalità oħra viżavi l-kunsill tiegħu. Ma jien jekk eżempju tgħidli isma' inti fil-lokalità ta' Ħażebbuġ għandek id-dejta tal-barranin li jgħixu fil-lokalità? Ngħidlek li ma għandix. Jien inutli noħroġ timetable tal-iskart biċ-Ċiniż jekk l-iktar nies li għandna f'Ħażebbuġ huma mill-Pakistan barranin. Mhux hekk. Imma jekk jien m'għandix dik id-dejta, jekk jiena ma nafx li f'dik il-blokka hemm 4 Sirjani, 6 Pakistani u 4 Maltin. In kif nista' nikkomunika magħhom? Hawn l-affarijiet ma jeżistux ta'. M'għandniex aċċess għalihom. M'għandniex aċċess għalihom, ġifieri kif nista' nintegra u ninvolvi n-nies nikkomunika l-messaġġ tiegħi jekk inqas għandi d-dejta biex niddeċiedi kif ħanagħmel dak il-komunikazzjoni. Dik għalija hija problema kbira. Ħafna. Fl-iskejjel hawn ħafna edukazzjoni llum, ħafna. Imma mbagħad qisu ma nafx. Nitkellem għalija ġifieri meta kont primarja 15 20 sena ilu. Konna diġà nitkellmu fuq affarijiet tal-ambjent, jien niftakru l-xummienu jgħidilna tarmix mal-art. Xi fejn mhumiex affarijiet aljeni. Mhux hekk. Imma qisu meta tidħol mis-sekondarja dak il-fażi ta' żożija għall-edukazzjoni terzjarja jew tiġi aljenat ma tibqax tagħti każ, jew tara l-kbar ma jagħtux l-eżempju u dak li tallimt tarmih ma tagħtix kasu. Ġifieri meta mort l-università, għas-sistema ta' riċiklaġġ ma kien hemm l-università. Mhux hekk meta suppost. Las li rajt fuq il-karozzi kulħadd tiġi l-università bil-karozza hija xi ħaġa inkredibbli. Għedek talbiza niftakar. Nista' nippretendi il-pajjiż jinbidel meta għandi l-università li huwa il-preżenti u l-futur tal-pajjiż jagħmel għar kważi mill-pajjiż hija mera tas-soċjetà. Le, ekku.
U mhux biss studenti, ġifieri biex ma nagħtux ħdejja studenti biss. teachers għaw lecturers. Ħaddiema kollha. L-istituzzjoni fit-total. Mhux hekk. Ġifieri qisu ġieli jkun hawn dal-gap. Anke li għandek kunsilli m'għandhomx poteri eżekuttivi biex iwettqu l-infurzar bażiku fil-lokalità. Jien nippretendi li bħala kunsill jien meta nidħol il-kunsill fl-uffiċċju għandi pulizija, uffiċjal misluf għand il-kunsill u għandi uffiċjal tal-leża. U jiena ħanibagħthom fejn hemm bżonn il-preżenza tagħhom fil-lokalità fiċ-ċirkostanzi tal-ġurnata. Qed nitlob xi ħaġa ta' barra minn hawn biex inżomm il-bon ordni. Iżomm id-disciplina u fejn tinforza tista' tibagħthom. Mela l-affarijiet ma jeżistux. Ikollok ġiex uffiċjali tal-leża li jdu jlaħqu ma' reġjun sieħ. Mhux impossibbli. U l-reġjun fih 14 lokalità, ġifieri jekk għandi ġiex uffiċjali fuq l-iskarta din ħażebbuċ mela l-10 lokalitajiet oħra m'hemm ħadd. M'hemm ħadd. Hekk ħatamel impatt. Le diffiċli. Naħseb il-riżorsi umani jistgħu jitqasmu ħafna aħjar. Issa hemm xi ħaġa wkoll li semmejna ftit hija l-agrikoltura f'dan il-pajjiż qed tispiċċa. Tajjeb jew ħażin min hija realtà. Taħseb li għandu joħorġu inċentiv qawwija ħafna biex il-ftit farmers li fadal ġewwa Malta jibqgħu ovvjament jaħdmu l-art u flok daw ibijaw l-art tagħhom biex isiru l-barbecues għax min hija realtà di. Nies jixxu l-għaliqi u flok tinħadem dil-għalqa jew biex nagħmlu l-barbecues jew norganizzaw xi parti ġo fih. Ovvjament tifhimni huwa ħażin għall-ambjent da kollu. Temmen li għandu jkun hemm inċentivi qawwijin ħafna biex il-farmers li għandna komplu jipproduċu fl-aħħar mill-aħħar. Aħna Malta bħala food security naħseb mit-tieni gwerra dinjija law. Aħna qatt ma konna f'pożizzjoni li l-agrikoltura tal-pajjiż jista' jitma' il-poplu mingħajr ma niddependu minn barra. X'fin neħħuha minn moħħna li naħsbu li ħankunu self-sufficient. Li ħankunu self-sufficient. Impossibbli. Fit-totalità tiegħu tagħha. Imma huwa fatt ukoll li l-agrikoltura sejjer lura ġifier tara ċifri tal-ammont ta' bdiewa u l-età ta' daw il-bdiewa. Mhux hekk dejjem jonqos. Dejjem qed jonqos u dejjem qegħdin jixxieħu. Ġifieri għalija hija xi ħaġa tinkwetani ħafna. Imma fil-verità hi li apparti kif qegħdin ngħidu li semmejtlek qabel qisu l-Malti ma jafx irid, ġifieri kulħadd huwa nostalġiku fuq il-bidja u fuq l-antik. Ma kemm hawn Maltin li jridu jaħdmu iħammġu idejhom. Ngħidlek hawn ftit. Il-problema li dawk il-ftit li hemm maħniex qegħdin nieħdu ħsiebhom. Ġifieri inti titkellem ma' bdiewa tfal tagħhom u jgħidulek it-tfal tiegħi m'għandhomx interess jaħdmu fil-bidja u wieħed mar l-IT u wieħed mar fil-gaming. Inżar ma' jien. L-għalqa mhux inbiħħa, inqassama fil-biċċiet, kulħadd jivvinta u jispara il-prezzijiet. Ġew daqs flet biċċalqa. Għax l-ispazji miftuħa. Naqsu? Allora min jgħix ġol urban issa tifittex mhux hekk il-rural għal-kwiet għal-mistrieħ u minnu laqwa fil-flus jaħawel u jixtri x'min skużani min jaffordja jgħidlek non fuq 100,000 euro għal-tomna. 100,000 euro għal-tomna. Meta tomna qabel kienet tinbieħ 20,000 euro, 15,000 euro, 10,000 euro, mhux qed ngħidu xi żmien ilu ta'. Le, ftit snin ilu kienu hekk. Jien ukoll għaddejt minn esperjenza negattiva jiena xtrajt għalqa. Kont xtrajt għalqa ta' 3 tmiem, kont ħadtu bi prezz tajjeb. Però għandi disgwit mal-bdiewa ta' ma' ġenbi imħabba l-aċċess biex nidħol ġol għalqa. Imħabba liġijiet antiki tal-riġel u tal-bima, wieħed jippretendi la miktub bima ma nistax nidħol bit-trekter, għallu jien l-għalqa biex ħanaħrata. Bil-ħmara. U jien spiċċajt flimbu legali għax qegħdin il-qorti biex tinqata jekk jien għandi dritt nidħol ġol għalqa tiegħi biex naħdimha. Sa provajt. Forsi bidron, tellaw bidron. Ġifi, nuk li noqogħdu ngħidu jridu iż-żgħażagħ jitlu fil-bidja. Mbagħad ma naġġornawx il-liġijiet.
Il-liġijiet inħalluhom għall-interpretazzjoni l-avukati l-qorti sejrin tajjeb bil-każijiet għax daw każijiet parti jgħaw mijiet jekk mhux eluf tul is-snin. Fimt, dak li jgħidlek ħan investi fek issa jien jekk ma naħdimix l-għalqa. Nista' nagħmilha għall-barbecue, nista' nagħmilha għall-parties, inġib il-sħabi u hekk, imma jiena naf li dak mhuwiex l-aħjar użu ta' dak l-art. Bħala dik l-art mhux hekk. Sa forsi ħadd ieħor jiġi jitmejjel. U jiena jisti għandi naqra kuxjenza ambjentali ngħid isma' li dak li ħanamela għandu jirrifletti l-użu u l-iskop ta' dak l-art. Imma jiena nħossni qalbi maqtuha. Għax jiena ngħid jien kif nista' ngħid ħankabbar xi ħaġa u se jien qatt ma ħankun full-time farmer għax inti trid medda ta' art jien m'għandix €1,000,000 biex nixtri 10 titmiem. Ġifieri dawk l-affarijiet spiċċaw. Sakemm jekk mhux ħajjidħol il-gvern jagħmel eżerċizzju jaqbad l-artijiet kollha tal-gvern li qegħdin bil-qbiela. Jara li vera din jinħadmu u jara li dawk li mhumiex qed jinħadmu mhux ikun hemm il-qamħ ta' biex ta' parsi ħadna s-sussidju tal-qamħ, qed jinħadmu vera. Joħroġ sejħa u jara min ħajħaddimhom. U perswas li jkun hawn żgħażagħ lesti jitlu. Imma jekk mhux ħajkun hemm għajnuna mill-istat, impossibbli hu. Ġifieri kif qed inti prezzijiet huma tal-bliħ. Le tal-beża. Kulħadd qed iqassam eli qabel kienu tajbin biex jinħadmu f'kobor ta' artijiet li l-lum ma jistgħux jinħadmu għax huma żgħar wisq. Int mhux ħadd tixtri trekter għal nofs tomna. Trid ikollok 20 tomna biex taħdem economies of scale. Mhux hekk. Imma dawn l-artijiet dejjem qegħdin jonqsu. Għax l-artijiet jinqasmu bejn l-aħwa, bejn il-wirt u kulħadd ibih il-biċċa tiegħu. Mhux hekk. L-art illum sar bla prezz. Daqs kemm hu għoli, imbagħad mhux sqallija u jkun biċċiċi. Imma ovvju sqallija kbira. Imma hawnhekk qed ikun hawn abbuż kbir hu ma' kontroll ta' xejn. Le, u naħseb ormai intilef totalment. Issa, ħansaqsik domanda wkoll, f'Malta hawn ovvjament il-Partit Laburista, Nazzjonalista u xi partijiet iżgħar u hawn partijiet ġodda wkoll. Inti javviċinawk nies għax għandek punti validi ħafna biex tkun magħhom daw il-partiti. Jew tħobb il-libertà tiegħek. Javviċinawk, ġifieri meta għamilt ħsieb li noħroġ għall-ewwel elezzjoni tal-Kunsill il-mument li saru jafu li għandi ħsieb noħroġ indipendenti kulħadd qabeż fuq ispeċi joħroġ magħna għanduk il-platform għandek il-medja tal-partit u ħafna vantaġġi speċi li jekk toħroġ waħdek m'intix ħajkollok. U jiena tilhom grazzi però m'iniex interessat. U anke sal-lum jibqgħu javviċinawk jew jitfgħulek nofs botta u oħroġ magħna u da. U jien dejjem ngħidilhom isma' jiena għall-Kunsill indipendenti għax jiena fi prinċipju nemmen li l-Kunsilli m'għandhomx ikun hemm partiti, jista' jkun partit żgħir, xorta jibqa' partit, il-Kunsilli għandhom ikunu hemm għaċ-ċittadin. U dan mhux xi ħaġa li qed nivvinta jien meta l-Kunsilli nħolqu 30 sen ilu u kien hemm Alfred Sant Prim Ministru, kien hawn dibattitu nazzjonali fuq dawn l-affarijiet. U Alfred Sant kien qal dak iż-żmien li l-Kunsilli għandhom ikunu kunsilli taċ-ċittadini, citizen councils. Mbagħad kien hemm il-PN Writ li jkun hemm involviment tal-partit, wieħed daħal u ieħor baqa' jinsisti li le, u mbagħad kellhom iċedu l-Labour, insomma mbagħad spiċċaw il-kunsilli bl-involviment dirett tal-partiti. Isma' sax inbiddilha dil-ħaġa, imma jien qed jekk ħa noħroġ, ħanagħti semi, ħanagħmel punt u ħanagħtih bil-mod kif nemmen jiena. Intaf kemm jiġu kunsilliera fuqi u anke sindkita minn lokalitajiet oħra u minn taħt jgħidulek kemm nixtieq biex indipendenti bħalek. Żgur biex nista' naħdem. Mhux minnkom tonqos. Taħseb li m'intix ħadd titla'? In-nies mhumiex boloħta. In-nies jarfu l-ġid u jivvutaw għal min jemnu huwa kapaċi jaħdem. Issa jekk joħroġ mal-Partit Nazzjonalista Laburista jew tal-Farfet jew waħdu, il-probabilità hi fuq livell ta' kunsill żgur għax għajnija bil-fatti issa. Differenti mbagħad minn. Lest li jagħti dik il-fiduċja. Issa fuq livell nazzjonali m'għandix risposta għax hija ħafna itqal, il-mentalità hija aktar qisu n-nies ifittxu s-sigurtà f'partit. Xi mhux ħanejdlek ħanerġa' nivvinta il-reinvent the wheel jiena, fimt? Però jiena nista' ngħidlek biċ-ċert jien issa tlajt għal 5 snin. Ġejt fdat bil-kariga tas-sindku u jien ħan nifoka fuq dik il-kariga ma jinteressani xejn iktar, jkun hemm partit fil-gvern.
jew ieħor. Jiena l-prijorità hija ħaż-żebbuġ u l-residenti tal-lokalità. That's it. Ċfilla biex nuża stepping stone għal-parlament. X'issa kif ġiet l-elezzjoni tal-Konsilli dejjem jiġu f'nofs leġislatura tal-kbira, tal-nazzjonali. Allora min joħroġ għal-Konsil biħsib li jitla l-Parlament b'mod vilment, u narawa, rajna ħafna, jitla għalek sindku wara sena u nofs. Iħabbar li ħireċ għal-kbira u f'nofs leġislatura għandek bidla ta' sindku. Li la jħelti għal-lokalità li inti s-sindku jimbidel f'nofs leġislatura. Jina tistaqsi li ngħidlek jina għandi pjan minn tal-inqas ta' 5 snin. Mux tlajt sindku wara sena u sentej ma l-ewwel ċans ħrabtlim. Ekku. Tgħid li ma tiġix minn nies mill-votanti għaw min jew ma jindunax jew ma jistax jifhimha dil-ħaġa. Fehm ikun hawn kandidati jkunu b'saħħithom għax ikollhom mix-xogħol personali tagħhom, minnu tabib, minnu avukat li awtomatikament ħajkollok klijentela. Mhux hekk tintaqaman. Li ħadd ivvotawlek irrelevanti għal elezzjoni toħra, dawk ħaj jivvotawlek dejjem. Qed tifhem? Però biex ikollok kunsilli stabbli jien nifhimha li l-ewwel 5 snin għandek toħroġ u jekk inti tlajt f'dik il-kariga tibqa' fiha. Jekk inti għandek ksib toħroġ għall-kbira, ma toħroġ għall-kbira mal-ewwel hu. Mhux hekk. Mela, ħammorru għall-aħħar domanda. Kieku kellek tkun inti il-Prim Ministru ta' Malta. X'inhuma? 3 azzjonijiet jew forsi anke iktar biex tmexxi l-pajjiżna l-qudiem, mhux neċessarjament għall-ambjent biss, in ġenerali, għax ovvjament mhux l-ambjent biss hawn problemi. Mhix mistoqsija faċli. Apparti ġaret li jekk nkun Ministru tal-Ambjent. Ministru ta' kollha, ta' trasport, ta' Prim Ministru. Tieni promotion għall-Prim Ministru. Jien naħseb li nħoss li hawn nuqqas jew in-nies vera jixtiequ llum jaraw fil-politika huma mexxejja ħansejħulhom hekk. Li taf fejn qiegħed magħhom. Illum il-politika tant peress li qegħdin ngħixu fi żmien diġitali, tant hawn marketing u branding u propaganda fina kważi qasbis tinduna biha. Li kollox sajtu tax-xenxilli. U n-nies qed juru bil-provi li qed jixbaw minn dit tip ta' politika. In-nies iridu sostanza, sugu. Li inti tista' tmexxi ħajjithom għall-aħjar l-qudiem u tmexxi l-pajjiż il-qudiem. U mhux bil-paroli. Fimti ġifieri xbajna nisimgħu paroli fuq ħafna affarijiet. Bad niġu għassiju u nafġu qabel ma nibdew. U dak li jkun jitlef il-fiduċja jgħidlek dan mhux kredibbli. Xi naħseb kieku l-ewwel ħaġa li nagħmel bħala Prim Ministru toffri tmexxija li hija onesta, trasparenti. U tgħid isma' jiena l-pajjiż qiegħda u jien irrid nieħdu f'dik id-direzzjoni. L-idea li tintoġob ma' kulħadd tittaqtaħħa għax impossibbli. Ma tistax dik xi ħaġa. Jiġifieri hemm deċiżjonijiet li jridu jittieħdu u jaf ikun hemm li tieħu ħajjoħroġ id-demm mis-sikkina speċi. Fimt? Imma tkun ċar biex in-nies ikunu jafu fejn u dejjem tfehmhom ta' dak li qed tagħmel. Inti tagħmel mhux bikkapriġġ. Jien anke fil-Kunsill nara irridu nieħdu deċiżjoni. Hemm 9 favur, wieħed kontra. Wieħed kontra x'tolqot lilu b'mod personali. Allura biex ma nidirx ikraħ ma' dak il-wieħed, inħalli 9 mdendlin. Ma naħsibx huwa sew, ġifieri niddeċiedu li ma nieħdux deċiżjoni biex inħallu kulħadd kuntent minn għalina. Mbagħad tiġi wara il-problema li ilha hemm 10 snin terġa' tiġi u flok daqshekk żgħira ġiet ikbar u mbagħad tittieħu deċiżjoni ibsa u jaf tweġġa' mhux wieħed imma u tolqot iktar nies. Jiġifieri importanti fejn hemm problemi taqbad u solvihom mal-ewwel u n-nies tfehmhom għal xiex ħadd tagħmel dik il-ħaġa. Jien kemm xi ħaġa għalmitni l-Kunsill, kull deċiżjoni tieħu iktar ħaġa importanti huwa li tikkomunika man-nies u tgħidilhom dak li qed tagħmel. Jekk inti ħadd tieħu deċiżjoni ġimgħa oħra, ġimgħa qabel tidhom isma' hekk u hekk. Ħalli ma tħallix min jagħmellek iħsa jibda jħarref u jivvinta u jibda jidda fuq xi ħaġa ħanagħmel jien qed jitkellem għax totalment differenti minn dak li ħanagħmel.
U nies dejjem japprezzaw meta tikkomunika magħhom. Isek tkun inżelt livell tagħhom. U finalment jien bħala sindku ma nħossni xi ħaġa temm fuq ġifieri dejjem Mhux hekk mhux għal meta ngħidu man-nies għal ritratti u ħafna slogans qasbis insemmihom tidħol fil-profile tiegħi fuq Facebook ma nsemmihomx dawn l-affarijiet. Isma' jrid inkellem ma' xi ħadd fuq xi ħaġa jew ħadd jew hemm fejn titranġax dak ma xejn mhu perfett. Tista' timplementa xi ħaġa u tinduna stajt għamilta aħjar. Titkellem man-nies tieħu feedback kostruttiv u tmexxiju. Issa min ma jrid jifhem xorta mbagħad dik biċċa tiegħu jekk jaħseb li hemm kandidat jew xi ħadd aħjar għandu kull dritt jivvutalu jew joħroġ u n-nies imbagħad jiġġudikaw lilu kif jiġġudikaw lili. Però kieku bħala Prim Ministru ovvjament l-ambjent inti hija importanza kbira. Il-biodiversità tibdil fil-klima ma tantx semmejnija, però hija problema wkoll, hija sfida kbira. It-traffiku tkellimna ħafna fuqha, dik għalija hija xi ħaġa li xebet in-nies. U d-gergir inkredibbli. L-edukazzjoni u l-isport huma żewġ pilastri li ma ntuhomx biżżejjed importanza. Meta nitkellmu fuq sport. Illum hawn diversità enormi ta' disċiplini ta' sporti meta kon żgħir. Sport għandaħluk fin-nursery. Illum ma dix hekk hu. Kollox tista' tagħmel, ġifieri hemm l-għażla hija sabiħa. U vera tfal li huma kapaċi. U tfal kapaċi. Mhux nisfruttaw it-talent. U clubs b'volontiera xogħol li jagħmlu eċċezzjonali. U ma napprezzawhomx biżżejjed. Imma ċertu strutturi u ċertu investiment ma jsirx, u ġifieri ċertu ma nistgħux nibqgħu fuq il-volontarjat biss. Le, mhux irridu mmorru professjonali. Jekk irridu nġibu l-riżultati. Ekku. Imma jista' jkollok atleti jikkompetu jekk għandhom il-homework u l-iskola u l-eżamijiet u ħadd ieħor jitrejna filgħodu wara nofsinhar u filgħaxija kuljum seba' darbiet fil-ġimgħa. Ekku. M'hemmx paragun. Ma, Steve, nirringrazzjak ħafna x'kellna diskussjoni interessanti u nawguralek ma' qalbi. Kemm domna? Domna, ma tajjeb. Kemm edin? Sejja tajjeb. Tajjeb. Nawguralek li jkollok suċċess u ovvjament jiena nħajjar iktar nies bħalek joħorġu għall-politika x'għandna bżonnhom biex jagħtu kontribut kemm lil. Importanti ħafna, importanti ħafna. Ovvjament jagħmlu dak li jaħsbu li jkun aħjar għal pajjiżna. Nirringrazzjak. Grazzi ħafna Merkim u kull min qed jismana. Ma nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejlu ħeġġukom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.